Mela, insemmilkom il-telespettaturi. Mela mi għandi il-Dr. Soler li huwa tabib tal-familja u għandi wkoll l-avukat Edric Mikallef Figallo u xek. Iva, grazzi. Mela, illum ħanħarġaw nkomplu nitkellmu episodju 5 fuq il-pandemiji, fuq il-trattati li għanna l-International Health Regulations u il-trattati li huwa preparedness plan għal-pandemiji u ħajdunna wkoll il-ħsibijiet tagħhom kemm Dr. Soler u kif ukoll Dr. Figallo, ġewx doctors, kif spjegajt fil-bidu wieħed tabib u l-avukat. Mela, nibda minnek Dr. Soler. Iva. Mela, jiena nixtieq nibda b'introduzzjoni. Mela, jien inkwetat ħafna li qed ikun hawn again dawn l-ideat li huma imxerdin minn fuq social media jew minn fuq diskussjonijiet bejn in-nies jew inkella fuq websites u sa ċertu punt anke jissemmew it-Times of Malta da kif għamlet fact check. Mela, bażikament aħna fit-2019 id-dinja mhux inbidlet, però kien hemm avveniment li dana it-triggerja ħafna tibdil. Mela kien hemm virus ġdid li probabbilment ġie minn laboratorju fil-Wuhan ċina biżball tal-laboratorju waqt li kienu qed jagħmlu riċerka tip ta' gain of function research fuq il-viruses fuq il-coronaviruses. Diffiċli biex ġie minn natura, ktit nistgħu niddiskutuha, però dal-virus beda jdur mad-dinja f'Ottubru ta' 2019 u jiena qiegħed preċiż fi kliemi, f'Ottubru ta' 2019 daħal fl-Ewropa, bħala ma konniex nafu, f'Diċembru ta' 2019 bda jitfaċċaw anke każijiet l-Italja li qed jaraw dil-pulmonite ġdida. U f'daqqa waħda faqqet paniku li din il-marda għandha mortalità ta' 4%. Dak il-bidu paniku. U mbagħad indunajna li kien ħafna inqas minn hekk, kien viċin 0.2% li huwa forsi d-doppju nofs tal-influenza staġjonali, però r-rispons tad-dinja kienet eżaġerata u fit-tul. Mela kien hemm l-ewwel nett kien hemm il-lockdowns li qatt ma misshom saru li kienu bbażati fuq modelli li ħarġu minn Imperial College minn Ferguson li dana Johnson ma kien se jagħmel xejn u kien se jagħmel tajjeb, Tegnell ma għamel xejn, mexa mal-pjan oriġinali tal-pandemiji tal-WHO, ma laqx, ma minx ħsara ekonomika, ma minx ħsara soċjali, ma minx triggers tal-mart mentali, qed naraw li jikber il-mart mentali bħalissa. U daw kellu inqas imwiet fl-Svezja per capita mill-average tal-Ewropa. Kellu inqas imwiet per capita korretti minn Malta. Ġifieri dak li għamlet Malta, dak l-eluq kollu, dawk kienu kieku għamlu bħalma mill-Svezja. Konna nkunu aħjar bħala infezzjonijiet, konna nkunu aħjar minħabba l-ekonomija u l-ħsara mentali li għax il-herd immunity tasal ħafna iktar malajr bl-infezzjonijiet milli tasal kwalunkwe vaccinazzjoni. Konna minna programmi. Ekku, però illum naħseb n-nies jaraw il-verità, illum il-fatti qegħdin, però nies li għadhom u hemm se nasal eventwalment. Però dawn l-iżbalji saru min-naħa tad-dipartimenti tas-saħħa u mill-suprintendenzi tas-saħħa mad-dinja kollha mingħajr ma noqgħod nsemmi. Però mbagħad kien hemm ġdida l-vaċċin, il-vaċċin kien tajjeb ħafna mhux semmejni min irid. 90% effikaċi għolja ħafna. U dawn minflok użaw f'dak li kienu vulnerabbli, ċoħe dawk l-anzjani li qatt ma kellhom il-Covid, li kellhom immunità naturali, mhux l-immunità għax in-nies jitfixklu. L-immunità naturali mhux dak li titwiled biha tajt jien għandi immunity tajba, immunità naturali kontra SARS-CoV-2 li jrid ikollok minn infezzjoni u vaccinazzjoni. Naturali tiġi mill-infezzjoni. U li tik l-immunità kontra l-antigens kollha ta' superfiċi tal-virus li huma l-S, li huwa l-N, l-M u li. U bażikament in-nies għadhom jitfixklu għax hemm ħafna miżinformazzjoni. U xorta n-nies għadhom ifixklu. Kien il-virus. Però li ġara mbagħad li meta nies saru jafu li se jkun hawn vaċċin, mill-ewwel kienu jafu dawn nies il-vaċċin se jagħmel ħsara lin-nies. Mela virus kien ċertu nies bdew jgħidu kien kreazzjoni bio-weapon, u mbagħad qalu l-vaċċin kien ġa ppjanat minn xi 10 snin qabel u l-pandemija ppjanata minn qabel minn xi nies li jiltaqgħu l-Iżvizzera
u l-virus kien se jkun, il-vaċċin kien se jkun letali. Skont ċertu nies l-istejri bdew ħerġin. Per eżempju, Yeadon kien korrett għax qal l-affarijiet li qal li setgħu ġraw hyperimmunity, antibody dependent enhancement, m'għandix ħin biex nidħlu fihom daw. Autoimmune triggering, etc. Setgħu ġraw ma nrawx. Jiena kif rajt id-data ħirġa mill-Iżrael bdew laqmu n-nies u l-każijiet niżlu b'90% dal-vaċċin qed jaħdem, però ovvjament jista' jkollu side effects. U jien mill-bidunet jien minn dak iż-żmien bdejt ngħid it-tfal m'għandhomx jitlaqmu. Kont ġaqgħet nitkellem fi frar Marzu ta' 2020. U dak iż-żmien ippruvaw jirrapportaw lill-Kunsill Mediku u jafu li jien mhux it-tip ta' persuna li nkun konvint minn argument ħanieqaf. U ġara dak li ġara li bażikament il-mortalità wara l-vaċċinazzjoni li huwa xi wieħed minn 300,000, 1 in 300,000. L-osservat, ġifieri li jista' persuna jmut fix-xahar li jkun ħad vaċċin huwa xi 1 in 10,000. Però dawk ma jkunux kollha effett ta' ma jkunu kombinazzjoni qed tikkorreġi għal prior probability. N-nies li qed isegwu hekk iridu nista' nispjega, però min qed jgħid li huwa aktar minn hekk bir-rispett kollu, jekk ma jagħmilx il-korrezzjonijiet statistiċi u ma jafx jagħmel korrezzjonijiet statistiċi, l-aħjar ma jitkellimx. Jew 1 in 300,000, mela inti r-riskju bil-COVID jekk inti għandek 0 to 18 li tmutu xi 1 in 300,000. U jekk tieħu l-vaċċinazzjoni l-mortalità eċċessiva fl-adulti żgħar 1 in 300,000 tieħdu l-vaċċin fit-tfal assolutament li lek inti b'saħħtek. Però min kien anzjan u l-mortalità hija 10 to 15%, il-vaċċin kien life saving. Li mbagħad jaqbellek tieħu l-COVID meta inti vvaċċinat fil-każ tal-anzjani, kollok l-immunità naturali, l-immunità naturali tista' tkompli għal probabbilment sa 5 snin. We've observed it to 18 months. U inti you're covered. Difatti l-lum il-paniku li kien spiċċa l-lum qed joffru l-vaċċini kontra l-COVID-19 ħafna nies mhux jieħduhom għax jafu li huma ħadu l-vaċċin u ħadu l-infezzjoni huma protetti u jafu li hemm side effects tal-vaċċin, mela l-vaċċin kellu rwol tiegħu. Problema hi li kien hawn grupp ta' nies li kienu kontra kwalunkwe tip ta' vaċċin, li kienu kontra kwalunkwe tip ta' mediċina, li bdew jgħidu li l-virus ma jeżistix, li bdew jgħidu li l-virus huwa bioweapon, li bdew jgħidu li l-mortalità eċċessiva li rajna f'Marzu April tal-2020 fl-Ewropa kollha li hija dokumentata fil-Euromomo, l-database uffiċjali tal-statistika, li daw kienu għax marru għand it-tabib u t-tabib ta' l-ossiġnu għalhekk metu n-nies. Jiġifieri it-taħwit li hemm f'dit tip ta' ideoloġija li mbagħad jgħidu li meta ġie l-vaċċin kien ikun bdew isemmu nanobots, bdew isemmu li se jkun hemm mind control bil-5G, bdew jġibu videos ta' nies sejrin hekk fuq sofan u jxerduhom mad-dinja kollha dam il-vaċċin bil-kalamiti li weħlu. Jien fajtilhom kont post dak iż-żmien b'xi ħadd għamel il-koċċarina fuq il-nieħru u weħlet hemm u għatlu wara fejn tawilu l-vaċċin fim-nieħru. Il-problema mbagħad ikomplu, ġifieri l-ridikolu jibda jkollu tfal ridikoli. U kien hemm ċertu nies pereżempju Kaħol tissemmi ħafna li qalet li kull min ħal-vaċċin se jmut fi żmien 3 snin. Professoressa tal-pappagalli taċ-ċuċati. U bażikament li mietu li se jmutu within 3 years. Ġifieri issa anke vaċċin wieħed biex inkunu ċari. Li tfisser li Kaħol jekk fil-bidu ta' Diċembru ta' din is-sena ma jmutux it-tobba u nurses kollha fid-dinja għax dawk kienu l-ewwel li tlaqmu. Kaħol bir-rispett kollu għandha tgħid li jiena li hi pappagall taċ-ċuċati. Mela l-ewwel waħda. Mbagħad kien hemm Yeadon kien korrett li qal kien korrett, però mbagħad ma baqax jgħidha għax osservazzjonalment ma ġarax dak li qal li seta' jiġri, hyperimmunity, antibody dependent enhancement, etc. Mbagħad kien hemmhom li qal li vventaħu l-mRNA vaccine u mbagħad ħarġet il-verità li kienu ilu 10 snin ma jaħdimx dak l-ambitu u beda jgħid affarijiet left, right and center u beda proġezzjonijiet mingħajr qatt ma pubblika paper. Jiena provajt dejjem jien m'għamilx riċerka tiegħi nnifsi fis-sens li għamilt studju, però minn nfittex narbel dak li hemm artikli u nixxerja dak li huwa relevanti. U ngħid se jiġri, jiena dejjem naħseb kont. Mela se jiġri hekk, se jkun hawn il-każijiet se jitilgħu, se jinżlu, jekk se tagħmel lockdown ma tagħmilx, jekk tilbes il-maskra ma tagħmilx, ma se tagħmel effett u hekk ġara. Għax jien kont nimxi fuq ir-riċerka li kont qed infittex li kienet jagħmlu nies li huma kompetenti. Mela l-predizzjonijiet li kien hemm Ferguson ta' Imperial College kienu żbaljati by a factor of 10. Jverk daqqal se jmutu 1,000,000 ruħ
Alright? Mietu inqas minn 100,000. Jekk da qal li se jmutu 60,000. U fuq dawk il-previżjonijiet baqa daw ġifieri jsegwuh u għadu sallum jgħid li kellu raġuni ġifieri. U mela għandek l-estrem wieħed ta' dawk tal-public health li jemnu li kieku ma lbisniex biċċa karta fuq wiċċna u ma għadniex ġewwa msakrin fil-basement mitna kollha. Alright? On the other extreme, għandek nies li jemnu li l-virus kien ġappjanat minn 10 snin qabel li ħalla salih Bill Gates. U kull minn ħal-vaċċin issa fil-bidu ta' Diċembru mill-ewwel ta' Diċembru ħammutu kollha. Jiver għandek iż-żewġ estremi tal-ħmerijiet bir-rispett kollu. Però llum nimmaġina li ħafna nies jefmu li daw kienu ħmerijiet. Ħabbaqa l-aħħar waħda, l-aħħar conspiracy theory. Mela, u se nitkellmu fuq dil-pandemija, l-Pandemic Treaty u l-International Health Regulations. U jiena rajt programm. Missa nsemmi, jiena fortunatament kont fuq il-programm il-ġemma ta' wara stajt nikkorreġi affarijiet li ntqalu, mhux se nsemmi min qalu u x'intqalu, però ngħidu li rajt affarijiet li erġgħu jgħidu l-istess affarijiet. Kollox ippjanat, kollox ibdan, li kemm kontroll li jiġi kontrollat f'bildem wieħed, li ħaj kontrolla d-dinja, li kulħadd se jġalhom joqogħdu fil-basement u jieħdu 6 dożi tal-vaċċini u 10 dożi tal-vaċċini. Mela, biex nibdew bl-informazzjoni, issa minflok diżinformazzjoni. L-ewwel ħaġa inti għandek International Health Regulations huma tal-World Health Organization. Ma l-World Health Organization saret fil-40s, u late 40s, beginning 40s. U waħda mill-affarijiet li għamlet fil-bidu li għamlet mhux trattat, regolamenti tas-saħħa li ġew approvati mill-pajjiżi kollha li huma membri ta' WHO, prattikament il-pajjiżi kollha tad-dinja. U din għamlet ħafna suċċessi l-World Health Organization, eliminat l-smallpox, il-ġidri. Asna fuxini jellum il-ġidri, b'vaċċin kontra l-smallpox. Għax l-smallpox variola, hemm żewġ varjanti, variola major, variola minor, u daw il-varjanti huma milqutin vaċċin li tieħdu darba u inti għandek l-immunità għal omrok. Infatti minħal vaċċin tal-ġidri sas-sittinijiet, kmieni tas-sebgħinijiet. Minti ma ħaddux, bħala missieri ħadu. Dak kien baqa' immuni għal monkeypox meta tfaċċat sis-sena l-oħra. That's how effective that vaccine was. Dak kien bażikament monkeypox. Dak vaċċin huwa naturali, huwa marda tal-baqra, cowpox li inti toħodha biex inti tkun protett kontra smallpox li jekk toħodha għandek mortalità bejn 50 u 90%. U dik hija minn żmien iċ-Ċiniżi minn żmien il-Medjoevu qabel ma twieled Bill Gates u qabel ma twieled Anthony Fauci u qabel ma beda l-bniedem jifhem x'inhi l-immunità. U dak iż-żmien iċ-Ċiniżi fil-Medjoevu skoprew li minħal cowpox ma jkollux l-smallpox u dak kien l-ewwel vaċċin. Kun jinfettaw in-nies iċ-Ċiniżi fil-1600s bil-cowpox biex ma jaqbadawx l-smallpox. Ma l-vaċċini minn dak iż-żmien bdew huma naturali l-vaċċini. Ħafna mill-vaċċini huma hija l-mikrobu nnifsu li jiġi disattivat. U daw in-nies kienu kontra l-vaċċini u allura huma kontra dan it-trattat. Mela l-International Health Regulations hija mod kif jirregolaw il-miżuri tas-saħħa bejn il-pajjiżi u r-rwol tad-WHO f'dak pereżempju li jekk il-WHO relazzjoni mal-pajjiżi hija regolata bl-IHR l-aħħar darba li ġiet approvat l-aħħar darba li ġiet updated kien fit-2005. Ġifieri mhux ħaġa li tinbidel ta' spiss, però wara l-pandemija kien hemm min għaddilu minn moħħu li dak li ġara u li sar bis-saħħa ta' Ferguson daw il-modelli li kienu ħżiena bil-predictions jiena, rrid li dina tkun xi ħaġa faċli biex issir. Biex il-WHO toħroġ li tajt li rridu nagħlqu l-portijiet, li rridu nagħlqu l-airports, li kienu assolutament ineffettivi, li inti li l-WHO tajt li pereżempju nies għandu jibqgħu ġewwa li għajn ma kienx effettiva, li l-WHO tajt li staw jagħmlu l-iskele, etc. U rridu jagħmlu tibdil fil-International Health Regulations. Waħda minnhom it-tibdiliet li kienet proposta kienet li jekk l-International Health Regulations kienu jissalvagwardjaw lill-libertà individwali, dik il-klawża tmisset flok tefgħu equity. Equity li kulħadd ikun l-istess, u kunċett marxista u konċett soċjalista jew komunista. U għandu l-perikli tiegħu għax hekk kulħadd l-istess, kulħadd għandu l-istess ammont ta' flus, l-istess dar, l-istess ħwejjeġ, equity. Kulħadd l-istess stul, l-istess intelligenza, kif se tasal għalija di fid-dinja. U hija perikoluża kif tkun immexxija lejn l-estrem. L-International Health Regulations kien hemm proposti għal tibdil, però li kien hemm importanti wkoll, kien hemm trattat ġdid tal-pandemija li dak kien xi ħaġa de novo.
U l-ewwel draft biex nikkonfermaw dak li qed jgħidu ċertu nies li qed ikunu fuq television għandhom assolutament raġun li fil-bidu l-ewwel trattat propost, l-ewwel draft ta' tibdil, ma da trattat ġdid ma jeżistix fuq biċċa karta da fuq computer biss. Daw qalu li Tedros għandu jkollu l-poter li jiddikjara pandemija waħdu, persuna waħda, bil-parir biss tan-nies. Sa da kien iddikjara il-pandemija tal-monkeypox kontra l-parir tax-xjenzjati tiegħu. Li Tedros ikollu dritt li jagħti mhux pariri jordna lil pajjiżi biex jagħmlu miżuri ta' lockdown. Issa meta bdejna fil-pandemija, l-iktar evidenza li kont nimxi fuqha kien review ta' WHO ta' 2019 li qal li lockdowns m'għandhomx isiru, li m'għandhomx ikun hemm border closures. Jiġifieri l-evidenza WHO hekk timxi fuq xjenzata ta' WHO huma kienu kontra lockdowns. Nabarro, il-chief envoy ta' WHO għal COVID-19, għal lockdowns only make poor people poorer. Jiġifieri daw kienu kontra, però Tedros għal xi raġuni oħra. Kien beda jfaħħar iċ-Ċina l-miżuri li għamlet li għalqet anke bliet sħaħ bis-soldati jissakru n-nies ġewwa u beda jgħidilhom kemm għamlu sew. U spiċċaw iċ-Ċina li huwa sponsor qawwija tal-WHO. Naħseb użata fuq kien hemm element politiku. Mela daw ridu li Tedros ikollu dak il-poter li jiddikjara pandemija waħdu fuq il-parir ta' xjenzati ma jista' jiddeċidiju. U dan min għamlu draft biex. Id-draft kien minn nies membri ta' WHO kulħadd jagħmel proposti tiegħu. Li Tedros ikollu l-poteri li jordna l-pajjiżi li jolqu jew jiftħu l-frontieri kif jonfqu il-flus fis-saħħa pubblika, ġifieri x'jixtru u ma jixtrux ventilators, jibnu s-sali ġodda għal xi pandemija, mediċini li jixtru. X'vaċċini għandhom jagħmlu u għandhom ikunu prodotti u kemm għandhom ikunu prodotti u fejn għandhom jitqasmu. Ġifieri jista' jgħodna pajjiż biex jipproduċi vaċċini u mbagħad jibgħatuhom lill-pajjiż ieħor. Il-min għandu jieħu ma jieħux il-vaċċini u affarijiet bħal daw. Poteri kbar, kellu anke poter li il-WHO mhux hu individwali, ma WHO tapprova vaċċini. Ġifieri issa tuħu post l-FDA u ħafna minn daw tip ta' miżuri. Ovvijament dak se spiċċa Tedros ikollu iktar poter minn Gutierrez li huwa Direttur Ġenerali tal-United Nations. Plus li dal-persuna wkoll għandu l-immunità diplomatika mill-Iżvizzera. Veri jistabli dem assistat tfittxu għax għandu l-immunità diplomatika. U bir-raġuni n-nies inkwetaw. Jien kont fuq television nitkellem fuqha u kien hemm il-rappreżentant ta' partit politiku fuq television li jiena niftaħlu għajnej fuqha. Dal-ġranet kellimt membru tal-Parlament Ewropew biex ikun aware tal-sitwazzjoni ta' din. Mela daw il-proposti kollha kienu inkwetanti, anke jien kont inkwetat. L-International Health Regulations kien hemm tibdil li naqsu l-garanzija tal-libertà personali u l-Pandemic Treaty l-oriġinali li kien fi ħafna affarijiet li kienu literalment persuna waħda jaqbess itullu dal-poteri kbar u kien hemm klawżola fejn qed isma' kien hemm l-ebda garanzija għall-libertà individwali, anzi il-guiding rule kellha tkun equity. Mela, x'ġara? Jien bqajt insegwi t-tibdil li kien hemm f'dan id-dokument. U fi żmien aċċellerat ħafna dawna kollox inbidel. Mela kien hemm oġġezzjonijiet serji. Qed nitkellmu fuq il-pandemic preparedness plan. Fuq it-neħan nitkellem, se niftijem sewa għax nkun preċis ħafna. L-International Health Regulations kien hemm diversi oġġezzjonijiet għal dak li kien hemm se jkun hemm tibdil minn diversi pajjiżi u difatti se jaqpaw li garanziji personali tal-libertà u ħanajt għaliex għax anke fil-Pandemic Treaty kif illum l-aħħar verżjoni ta' October 30. Okay? L-ewwel net hemm waħda mill-guiding principles hija l-rispett totali tal-libertà individwali tal-persuna. Li hemm l-equity bħala guiding principle, però personal freedom huwa garantit. L-għażla personali u l-libertà personali li ma kienx garantit waqt il-COVID, però daqt jgħid għandu jkun garantit. Mela daq qiegħed fit-trattat. Okay? Il-WHO m'għandha l-ebda poteri fuq l-ebda pajjiż. Anzi, il-pajjiżi għandhom se jkunu indipendenti, jagħmlu l-għażliet tagħhom huma u il-WHO tkun biss tagħti l-pariri bħalma kienet fi żmien il-pandemija. Plus, li se jsir issa di importanti. Minflok kien la politiċi li WHO sinis fi WHO se jsir grupp għal meta jkun hemm pandemija għal dik il-pandemija li dana se jkun biex jagħti l-pariri x'għandu jsir waqt il-pandemija fih dan il-WHO magħmul minn membri kollha. Ġifieri il-pajjiżi kollha għandhom rappreżentazzjoni fuq din.
U l-affarijiet li kien hemm fil-pandemic treaty l-antik dak kien se jindaħal ukoll lill-Supretendent tas-Saħħa. Kien jappunta persuna f'Malta pereżempju waqt pandemija biex jieħu ħsieb li l-affarijiet li tajt il-WHO jidħlu fil-pajjiż. Dak kollu tneħħa. Naqblu? Eżatt. Jiena ngħid il-verità. Ħanispiċċa l-aħħar biċċa. Kemm ngħid din jiena ma rajtx din l-abbozzi oriġinali eċetera. Bdejt indur l-aħħar abbozz u dak li hemm fl-aħħar. Dik qed nitkellmu fuq il-Pandemic Preparedness Plan. Iva. Il-Malti proposta n-negozjar tat-test tal-ftehim pandemiku tal-ħu. U ekku dak li semmejt, inti Dottor Soler hemmhekk qiegħed jiġifieri hemm ħafna affarijiet li taru kompli. Mela, ħanala l-aħħar biċċa, jiena. Mela għandi żewġ punti x'nagħmlu domanda. U biex Mela ħanerġa' għandek 307 mendi fuq regulation. Nagħmlu motem 30 miljun. Ewwija ma għandek. Dan huwa issa. Dawn huwa wara li saru mhux dan. U paċenzja Mario. Wara li saru 30 miljun, mhux 300, 30 miljun amendment, dan huwa dokument issa li huwa propost mill-grupp wara dak 30 miljun jew 300 miljun. Jiġifieri dan huwa dokument ta' diskussjoni issa. U l-IHR hemm diversi proposti. L-IHR qed ngħid. Issa fuq l-IHR hemm diversi proposti. Mela l-International Health Regulations. Dak għandu l-emendi 307. Mela l-International Health Regulations, proposti li kien hemm biex ikun hemm poteri iktar għad-WHO, kien hemm l-oġġezzjonijiet għal pajjiżi l-kbar. Mela da biex jgħaddi, jrid ikun hemm maġġoranza biex jgħaddi u jkun hemm diversi xhur biex in-nies jistgħu joħorġu minnu, irid ikun hemm maġġoranza sempliċi. Biex ikun hemm perjodu qasil iqsar, irridu jgħaddu b'żewġ terzi. Mela il-dokument il-ġdid taru ħafna minn dawk l-emendi li kienu proposti li kienu iktar restrittivi, kien hemm l-oġġezzjonijiet kontrihom. Jiġifieri anke jekk jidħlu, dak tidħol dawk l-restrittivi li mhumiex se jidħlu, ovvjaw, hekk hemm l-Amerika, ċ-Ċina, r-Russja, l-Ingilterra kontrihom. Anke jekk jidħlu dawk il-pajjiżi se jkunu oġġezzjonaw ma japplikawx għalihom. Jekk inti tiffirma trattat, però għandek oġġezzjoni, titniżel, difatti hemm table għalija tal-IHR fejn għandek il-pajjiżi għal xi oġġezzjonaw. Dak ma japplikax għalik. Mela, l-IHR, l-International Health Regulations, għatu ridiġu votati f'Mejju ta' 2024. Mbagħad il-pajjiżi kollhom diversi xhur biex joħorġu minnhom. Probabbilment se jiġu approvati għax dak kollu li kien oġġezzjonabbli, oġġezzjonaw għalih il-pajjiżi l-kbar li għandhom ħafna saħħa. U probabbilment dak li se jiġu approvat se jkun kompletament differenti minn dak li kienu qed jgħidu conspiracy theorists. Dan il-pandemic, dan id-draft issa li huwa diskussjoni imbidel kompletament minn abjad għal iswed. Hekk qabel kien kontroll ta' WHO, restrittivi, jimponi WHO, jiddeċidi WHO, jikkontrolla l-budget, jikkontrolla il-policies tas-saħħa. Dak tneħħa kollu. U hemm imniżżel hemm garanzija mela da fil-pandemic treaty aħseb wara l-International Health Regulations. Jiver da f'emerġenza qed tirrispetta il-personal freedoms. Aħseb wara as a normal everyday operandum. Ġifier ovvja li l-affarijiet inbidlu. Tantu hekk jien ixxerjat artiklu fil-BMJ. ċertu nies jikbu li ma kienx iktar restrittivi. U għad tisma' in-nies li qed jgħidu li se jippruvaw idaħħlu xi ħaġa WHO li se tkun restrittivi għandhom żball. ċara, tad-dokument jippruvaħ. Mela over and above. Jiena mill-ewwel għadd l-ebda trattat ma jaqbes kostituzzjoni. Dik għatta mill-ewwel jien. Issa jien minix avukat. Dik issa. Minix avukat. Minix avukat. Però jien nistaġeb li avukati li di ma fehmewix. Hemm klawżola fil-Kostituzzjoni li tiggarantixxi tista' firma trattati kemm trid, però mingħajr ma inti tippreġudika dak li hemm garantit fil-Kostituzzjoni. 1. 2. Hemm liġi Maltija li sa jgħidilna l-avukat fuqha. Li għati garanzija livell mod ieħor li inti kollox irid jgħaddi mill-Parlament. Over and above, inti għandek, ekk inti tiġi kas li aħna mingħajr dat trattatu minn da il-Suprintendenza tas-Saħħa per eżempju, iddeċidiet u setat li l-Ewropa per eżempju daħlet ċertu miżuri, mela kif daħħal ċertu miżuri l-Ewropa għandek iktar saħħa milli għax aħna membru tal-Unjoni Ewropea. U ġara da li daħlu miżuri kontra l-istatuti tagħhom stess, kontra l-libertà tal-moviment. Il-Kunsil tal-Ewropa għaltilhom tagħmilx diskriminazzjoni bejn min vaċċinatu minn mhuwiex.
U għamlu diskriminazzjoni, ħarġu din il-biċċa karta, il-pass, li jekk inti ħadd doża jew tnejn jew tlieta tista' tmur hemmhekk u hemmhekk ma tistax tmur, li kien kontra dak il-parir. Mela hekk għamlu hekk l-Ewropa u aħna mxejna magħha, xorta għandek dritt dik l-ewwel tagħmel każ kostituzzjonali. U mbagħad titla' anke Strasburg. Vera għandek anke kieku l-Ewropa pprovat taqbes il-Kostituzzjoni. Imma tilħaq tgħaddi l-pandemija. Imma tilħaq tgħaddi l-pandemija, ma mbagħad tieħu raġun. U mbagħad over and above, meta l-Ewropa għamlet miżuri, għalet per eżempju, jekk inti ġaħħelek il-Covid, għandek l-immunità naturali għal 6 xhur. Malta qalu le, dik ma naċċettawix, jistgħu legalment. Però mbagħad tiġi f'sitwazzjoni fejn inti tista' tfittixhom hemm żewġ kawżi kostituzzjonali li tajt l-evidenza fihom, li aħna isma' inti qlila qed tirrestrinġi l-drittijiet u tnaqqashom li jiġu inqas minn barrani tal-Unjoni Ewropea għal dak ma tistax tapplikah. Titta rispetta dak qed tgħid l-Ewropa għal Maltin biss. Jiġifieri kien hemm safeguards. Issa min qed jgħid li Fern ġa firma xi ħaġa, kif firma Memorandum of Understanding, min qed jgħid li firma trattat qed jgħid gidba. Li hemm trattat ġa lest biex jiġi firmat, mhux vera, għadu qed jiġi diskuss. Min qed jgħid li hemm trattat lest biex jiġi firmat qed jikdeb. Li f'Mejju ta' 2024 da se jiġi ratifikat biss hekk jivvotaw favur. Però da trattat li hemm illum, dak id-dokument li huwa għad diskussjoni, ma jidħol xejn f'daw restrizzjonijiet li kien hemm proposti fil-bidu, difatti ma jagħtix poteri ġodda WHO. If anything jispjega kif tsir kollaborazzjoni biex ikun hemm iżjed taħdid u diskussjoni bejn in-nies biex ikun hemm pariri jingħataw jixxerew l-informazzjoni inkluż fuq il-varanti jkunu ħirġin biex dak li jkun jista' jagħti pariri x'għandu jsir. Ma ninsewx, fi żmien il-pandemija, WHO ma kienx qed tirrakkomanda l-vaċċinazzjoni tat-tfal. Kienet qed tgħid vaccines are safe for most people 18 years and older. Jiġifieri il-pajjiżi li tawhom lit-tfal u anke pressawhom fuq it-tfal marru kontra dak li qed tgħid WHO. Kienet qed tgħid li għandu jitlaqam fit-tqala. Uħol. Ma kienx qed tgħid li għandhom isiru l-eluq tal-iskejjel jew l-eluq tal-frontieri. Ma kienx qed tgħid nilbsu l-maskra. Ma kienx qed tgħid maskra kienet qed tgħid anke fit-tfal pereżempju inqas minn 5 ma jilbsux. Fuq il-maskri ma naqbilx ma li ħadet il-WHO għax irrakkomandathom u għadha temmen li huma effettivi, ma kinux effettivi. Ma kienx qed titkellem fuq plastic shields. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li daħlu f'ħafna pajjiżi li ma ġewx mid-WHO, ġew mis-suprintendenzi tas-saħħa. Pero anyway, dan it-trattat mhuwiex bħalma qed jgħidu n-nies u anke li kieku kien il-Kostituzzjoni tina garanzija min qed jgħid mod ieħor huwa żbaljat. U min qed jaħseb li din tista' tidħol mingħajr ma jiġi diskuss fil-Parlament, dik tkun biss biksur tal-liġi Maltija. Dik kienet diskutuha. Le, dik naslu għalija. Ekku. Okay? Ġifieri wasanna, ġifieri jiena dak il-pożizzjoni tiegħi. Jiena dik il-pożizzjoni tiegħi li kien hemm ħafna paniku fi żmien il-pandemija miż-żewġ estremi. Minn dawk li kellhom l-estrem li rridu jdaħħlu l-kontroll. U mill-estrem li ieħor li jemnu li kienet kollha inventata u mħallsa u pjanata minn xi snin qabel. Li baqa' wara għataw nies li qed jgħidu nies li ħadu l-vaċċin bli għażla libera u sew għamlu ħafna minnhom l-anzjani speċjalment. U l-estrem liħor li għadhom jippuxjaw għadhom qed jirrakkomandaw il-vaċċinazzjoni tal-Covid anke l-flatajiet kollha Malta tista' toħodha, ma nagħtix parir li xi ħadd inqas minn 65 sena joħodha huwa b'saħħtu u if you're over 65 u kellek xi darba l-Covid, you probably benefit very little from vaccination u xxerjat l-istudju għal benefit 1 in 1,000. Għal xxerjat Lancet study post fuq il-Facebook u nerġa' ħrix il-flus fil-bot biex inxerdu l-informazzjoni korretta. Jien niftakar konna għaddin nitkellmu fuq l-immunità naturali, u mbagħad ħarġet is-Superintendenza tas-Saħħa u qalet kull min ħa il-Covid mod naturali u wara 4 ġimgħat kien jista' jmur jieħu l-vaċċin, kellu jmur jieħu l-vaċċin tiftakar. Mhux seta' jieħu l-vaċċin, tista' tieħdu dak il-ħin trid, però kienet qed tgħid li inti għandek bżonn vaċċinazzjoni wara 4 ġimgħat. Mela Charmaine Gauci illum nista' nitkellem iktar liberament għax m'hemmx il-pandemija u restrizzjonijiet. Charmaine Gauci tittorina dak iż-żmien meta qalet hekk, mhux għax CDC xatt fis-CDC qal ma jinteressanix double blind randomized control trial li torik li wara li inti kollok il-Covid 4 ġimgħat wara u tieħu vaċċinazzjoni mRNA u DNA li jkollok benefiċċju fejn hu dan l-istudju. Għadha ma jeżistix. Sadda kienu ħafna side effects minħabba dak il-fatt. Mhux seta kien hemm side effects.
Ekku, lesti. Nirringrazzjakom Mela. tal-attenzjoni. Mela, wara dik il-valanga ta' informazzjoni, Mario, permetti li jien avukat id-domandi nħobb nagħmilhom ukoll. Jiena tagħmel żewġ punti u domanda issa ħanibda bl-ewwel punt. Tirrispondinix imma, ħanasal sat-tielet punt, imbagħad tirrispondini kollox. L-ewwel punt diġà ċennajt għalih int, imma nkunu forsi iktar speċifiċi. Divida timpera, ifret u saltan. Mela, għandna qisu żewġ kampijiet kif id-narrattiva fis-soċjetà ġiet żviluppata mela għandek dawk l-estremisti ma nafx ħanaqbad insejħilhom, inti diġà aċċennajt għalihom estremisti fuq front kontra l-vaċċinazzjoni in ġenerali u l-estremizmu ieħor li bir-rispett kollu fl-opinjoni tiegħi ġie adottat mill-Istat Malti nnifsu. U min mexxa n-narrattiva tal-Istat Malti? X'inhi d-distinzjoni jew x'inhi aħjar l-approċċ biex niddistakkaw minn dawn l-estremi? Li rrid ngħid huwa kif forsi anke il-manafeda tiġi pruvata. Kif hemm distinzjoni netta bejn dak li qed tgħid int, u jiena ġeneralment naqbel miegħu, u dawk l-estremi. Dak l-ewwel punt. Id-domanda li xtaqt nagħmel, inti semmejt il-pandemija tal-COVID-19, eccetera, u semmejt diversi affarijiet. Però il-Malti jgħidlek wara kulħadd bravu, dak iż-żmien, dak iż-żmien. Għajdilna bej wieħed ieħor kif kienu skorretti l-miżuri, ġifieri jekk tista' tirreferi forsi iktar Iva. speċifiku. It-tielet punt, hawnhekk fejn għandi daqsxejn diverġenza, miegħek nifhem dak li qed tgħid dwar l-ekwità x'inhi jew aħjar x'iridu jfissru uħud. L-ekwità essenzjalment hija xi ħaġa ġusta. Fil-fatt hija prattikament sinonimu ta' ġustizzja, jekk tmur tara l-kelma oriġinali. Kif qed jiktbuha fl-abbozz ta' trattat, ma semmix neċessarjament l-ugwaljanza li hija xi ħaġa totalment differenti. Ġifieri ħafna mill-inġustizzji li jsiru fid-dinja huwa minn min ħallat l-ugwaljanza mal-ekwità li mhux l-istess ħaġa. Ġifieri hemmhekk fejn nagħmel ta' distinzjoni naf li forsi inti ma rridx timplika differenti, imma fil-verità għandak nixtieq nafferma l-punt. Fil-fatt kulħadd għandu jfittex l-ekwità, id-dibattitu etiku filosofiku jispiċċa u politiku legali, eċetera, x'inhi l-ekwità. Tajjeb, ġifieri, insomma, tista' tirrispondini forsi fuq l-ewwel punt u t-tieni, fuq it-tielet. It-tlieta li huma. Mela l-ewwel waħda, l-estremi kif inti taraf l-estremi. Mela, iż-żewġ estremi ma kellhomx evidenza. Mela l-estrem l-anti. Ħanagħmilek korollarju għal din-domanda dal-punt. U nagħmilulek għax int ġejt assoċjat ma' estrem minnhom. Dik il-problema. Għalhekk iridu jirrispondi. Min jitkellem wara dari. Mhux wara dar, naħseb anke pubblikament. Kien hemm The Shift News li qalli li jiena assoċjat ma' gruppi anti-vaxxer. Jiena nisfida li Shift News u l-grupp ta' mid-dera grupp ta' Karwana Galizja dawn. Ma nafhomx min. U hemm diversi ġurnalisti li kellhom il-kawża ta' Karwana Galizja. Ma nimmaġinax li Defni Karwana Galizja kienet tagħmel dak l-istess żball li għamlu huma. Ma niċċellenġhom għax ma tistax tikkummenta fuq il-paġna tagħhom, niċċellenġhom meta jridu jagħmlu l-intervista u norihom jien minnu anti-vaxxer. U Times difatti għal ħseb l-argumenti kienu ċari ħafna, ġifieri jiena ma ninkwetax fuq dik l-assoċjazzjoni għax ma nira l-video ta' Times raw 130,000 oħra l-intervista għamilta ċara ħafna x'kienet il-pożizzjoni. Ma' Mark Lawrence. Mela għandek l-estrem li huwa kontra l-vaċċini, kontra l-mediċini u jagħmlu li inti s-saħħa tasal billi tuħu l-berries u l-frott u l-ħxejjex u prodotti naturali u ma jifmux li anke ċomp u l-uranium u ċanura, cyanide, l-aqwa veleni fid-dinja. L-aqwa velenu fid-dinja huwa naturali, huwa botulinum toxin li 1/10,000 of a gram joqtol ma nafx kemm mill-elf ruħ. Ġifieri din l-idea ta' naturali huwa tajjeb u dak li kollox lu artifiċjali huwa ħażin, pereżempju. Dik huwa dak l-estrem, u dak l-estrem li huwa l-estrem tal-public health li huma jemnu li minn wara skrivanija ġo xi uffiċċju l-belt, inti bil-qiegħda, ġifieri, inti taf il-bżonnijiet tal-Maltin kollha, mit-tfal sal-anzjani. Dawk li twildu qablek u dawk li se jtwildu fil-futur. U inti tista' toħroġ policy li tagħmel tajjeb għal kulħadd
U jiswa kemm jiswa flus da il-policy, anke kif kisser l-ekonomija Maltija, mhux importanti it's just only money. Daw kienu żewġ estremi. Mela kif taraf inti? Mela l-ewwel domanda, bl-evidenza. Basically, show me the proof. Palma jiġri fil-qorti. Mela l-pulizija jagħmellek investigazzjoni, saqsik ħafna domandi, qed tifittex evidenza. Il-qorti tiddeċiedi mill-iktar kamra baxxa tal-qorti sal-iktar kamra għolja tal-qorti għabbażi tal-evidenza. According to laws, ma għandek il-liġijiet, huma maqbulin mill-politiċi u għandek l-evidenza. Però l-evidenza kruċjali. U l-evidenza hija ċara. Inti għandek standard li jiġu pubblikat. Hija jew kienet ċara fl-epoka? Dejjem kienet, jiena li naħdem f'dan ambitu 30 sena. Ftit inqas minn 30 sena, m'hemm qegħdin. L-evidenza dejjem kienet ċara, l-evidenza mhix perfetta. L-ebda qorti mi perfetta, l-ebda investigazzjoni polizija mi perfetta, ma x'inhi l-alternattiva? Noħorġu bil-furkettun u bil-torċa u morru fitxu il-minsa morru immor sanajdu li hija saħħara morru norbtu ma siġrawna l-uqa. Jiviri, l-evidenza hija u l-evidenza kienet ċara fi żmien il-pandemija u qed nixxerja studji li għadhom sal-lum nirreferi għalihom mela ħriġthom f'2020. U bħed konsistenti sal-lum għax messaċ ma nbidilx. U għadhom ma ġewx kontraddetti minn evidenza oħra. Ma jistax ikun għax it was the highest level evidence. Mela l-ewwel wieħed kien ċodri fi żmien Ġunju ta' 2020 li wera li bej pajjiżi li għamlu border closures u pajjiżi li m'għamlux border closures minn pajjiżi li għamlu lockdown, pajjiżi ma għamlux lockdown, ma kienx hemm differenza fil-mortalità. Mela ġa kien hemm jekk hemm differenza hija żgħira, mela l-ewwel waħda. Bat kien hemm Ioannidis, wieħed mill-aqwa xjenzjati li dan akkwataw anke WHO li qal il-mortalità tal-COVID-19 fit-2020 kienet 0.26%, 0.26%. Bat kien ikkorreġi għamel 0.2%, 0.2%. U li daw il-figuri l-ewwel qalu bidew jgħidu li Ioannidis tobbaw Malta, bdew jgħidu Ioannidis minn Merieħ. Ejmer, għan rispondi domanda. Provaw meruħ il-lum, għax kellu assolutament raġun. Ba daw kienu nis li kienaw anke statistician Malta, li jiprova jmerini u għajt li jikwota figuri mill-modeling studies ta' Ferguson li għajt li l-mortalità tal-Covid kienet 1.5%, li jekk huma ma tagħmilx lockdown, il-reproduction number jitla 2.6 times, ġifiri kull persuna tinfetta 2.6 persuni oħrajn. Fi żmien 5 tiem 10 tiem, inti kollok il-popolazzjoni kollha li ħadet il-Covid u huma qalu li se jmutu 10,000. Kemm mietu nies bil-Covid? 800, 900, 1000? Jekk mietu. Għax kienu nies li kienu infettati u kellhom kondizzjoni ta' komorbidità oħra. Dividaw kienu letteralment tant iffissaw fuq daw l-istatistika ħażina li meta ħarġet l-evidenza li għadni nikkwota sal-lum, injaraw, mbagħad vaccines li ħarġu l-studju rejt mill-ewwel they were miraculously effective u panajda. U l-estrem li ieħor ma jridx jaċċetta li hemm il-marda għadhom minn qed il-PCR jikkwotaw il-min ivvinta l-PCR, il-Maldis, u jgħidu li qal it-test jista' jippikja dak li trid. It's not a diagnostic test. U dawn mhux qed jifhmu li hu qed jgħidu toqgħod attent kif tagħmel it-test biex taqbad eżatt dak li qed tfittex. U li jinti ssib l-traċċa tal-virus ma jfissirx li jinti infettat imma ġejt espost. You may be exposed, you may be recovering or you may be infected. U għamilt xaxxeret l-istatistika jek tkun pozittiva fi żmien 5 tiem mill-ewwel sintomi sa reproduction cycles 25, inti għandek positive predictive value ta' xi 80%. U ma jistgħux jifhmu dik l-istatistika u jgħidu Le, għax Karim Maldis minn ivvinta qal li it's not a diagnostic test and it can test for anything. Ma għalfejn taħu il-Nobel Prize, il-raġel. Ekk ivvinta test li jittesta kollox u jiġi kollox pozittiv. Kospirazzjoni u rranġaw minn wara l-kwinti u biex taħu il-Nobel Prize. Unbelievable. Umbat li ħarġu, mela għandek iż-żewġ estremi,
inti bl-evidenza u jiena illum għandi following u nafuna ħafna nies għax jiena dejjem ix-xerja nażel l-aħjar evidenza sa fejn stajt insib u dejjem nix-xerja u nvarja biftit meta jkun hemm aħjar evidenza aħjar, però dejjem bqajt l-istess messaġġ li m'għandniex bżonn lockdowns, jekk se tagħmel lockdown tagħmel għal ġimagħtejn fi żmien ix-xitwa xi marda staġjonali għadhom sallu mimeru li hija marda staġjonali, kif inti jkollok il-COVID għandek immunità naturali, minn m'għandekx l-immunità naturali u inti vulnerabbli il-vaċċin jista' jgħin m'għandek bżonn tieħu ħafna dożi għax id-dożi kull wieħed dejjem ikun inqas effettiv u li inti għandek l-iktar ħaġa li se tipproteġik għal herd immunity li tiġi maż-żmien u fis-sajf inti l-infezzjonijiet fis-sajf ituk if anything benefiċċju ta' herd immunity. L-aħħar domanda x'kienet fuq l-etika. L-aħħar il-punt fuq l-ekwità u kif Mela, jiena nagħmel id-distinzjoni bej equality of opportunity and equality of outcomes. Mela quality of opportunity li inti kulħadd ikollu l-istess opportunità, ma jkunx hemm diskriminazzjoni, kulħadd jingħata l-istess opportunità, huwa konċett konservattiv, huwa konċett kattoliku, huwa konċett kristjan, huwa konċett ekwità fejn inti tagħti l kulħadd l-istess opportunità. Il-konċett liħor huwa quality of outcomes li kulħadd ikollu l-istess. Mela l-istess dar, l-istess ammont ta' flus, l-istess intelligenza, l-istess talim, l-istess job, dak huwa konċett tax-xelluk, huwa konċett soċjalista, huwa konċett komunista. Huwa konċett li ppuxja ħafna minn daw it-tassazzjonijiet li qed naraw llum pereżempju fuq il-klima, qed naraw tassazzjoni u kwalunkwe attività tal-bniedem biex inti l-kulħadd tiġibu l-istess, biex inti kull min jitla' l fuq teħdaq ta' martell l-isfel u kull min qiegħed l-isfel ittellaw il-fuq. Inti kull ma ġġib meta tagħmel hekk, il-provi juru hija l-faqar. Il-pajjiżi kollha komunisti ġabu il-faqar fuq in-nies tagħhom. Il-pajjiżi li ħallew il-libertà tal-attività ekonomika li taw l-opportunitajiet il kulħadd l-istess fetħu, kibru u żviluppaw. Waqt il-pandemija li daħħalna l-kunċett erġajna li kulħadd irid jobdi għax kulħadd irid jobdi l-istess regola, ġabna l-ekwità, kulħadd jobdi l-istess regoli, għamilna l-iktar ħsara ekonomika f'dak iż-żmien li qatt konna rajna. Ħassarna l-ekonomija tal-Ewropa fi żmien sentej bil-lockdowns li għamilna. Jiġifieri hemm differenza taqsam bejn l-ekwità tal-opportunità kulħadd għandu m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni kulħadd. Equal opportunity, equality of opportunities, najda ħjar bil-Ingliż. Milli kulħadd ikun ugwali. Għax kulħadd ikun ugwali ma tiġri qatt, hija impossibbli. Nispera rispondejt domandi. Rispondejtni però l-punt li rrid nagħmel jien u dopu huwa punt favur dak li hawn f'dal abbozz. Il-problema ħatqum wara l-abbozz kif ħajjiġi interpretat u applikat minn min. 100%. Jina l-episodji segwejtom kollha tal-li ġew qabel ta' din is-sensi, ma nafx kollox, naftax kollox imma naf li għamil punt fuq din l-ekwità u xi tfisser eċetera. Kif inhi abbozzata u mhux ħanoqgħod naqra da jista' jsibu online min irid anke bil-Malti. Għamilnieh qiegħed fid-description. Da bil-Malti għamiltu int jew dak bil-Malti għamiltu jien. Sewwa mela ma jkunx perfett. Aħjar ħażin. Ma jkunx perfett fis-sens. Itfgħu bl-Ingliż. Le bl-Ingliż qiegħed. Min irid jaqilbu għall-Malti jaqilbu. Bl-Ingliż qiegħed fid-deskrizzjoni bl-Ingliż qiegħed. Ma issa li għandit quddiem it-test huwa bil-Malti. Però rajtu bl-Ingliż, ġifieri mill-memorja dal-punt rajtu. L-ekwità hawnhekk m'għandix taqsam essenzjalment mal-ugwaljanza. Issa rridu noqogħdu attenti għal forzi politiċi, soċjali, tekniċi, teknokratiċi li jippruvaw jagħtu interpretazzjoni kif qed tgħid int pereżempju li l-ekwità tfisser neċessarjament xi forma ta' ugwaljanza ta' riżultati, quality of outcome, li mhux il-każ. Ġifieri dan it-test jista' jiġi applikat tajjeb u jista' jiġi applikat ħażin u ħażin ħafna. Però dejjem b'mod ta' pariri. Għax m'għandu ma jagħti l-ebda poter li WHO biex imponi. Biex ikunu ċari. Dik kwistjoni oħra ta' natura proċedurali. Ma dan huwa il-prinċipju għadni huwa approċċi ġenerali. Ma nafx, Mario, tixtamel xi domandi jew tmexxi d-diskussjoni. Palma qed nitkellmu fuq il-santi referejt għal Pandemic Preparedness Plan.
Għax daw importanti nagħmlu distinzjoni għax in-nies jitħawdu nafu li hemm żewġ proġetti in parallel palissa. Naħseb għattini Ġifieri. konna programmi. Eżatt, u t-tieni wieħed mid-dera għandna bżonn programm ieħor. Da aktar importanti, għax da ġdid. Da ġdid, Liħor Żgur. ftit se jinbidel. imma daħ jiġi Da. diskuss il-Parlament suppost. Iva, ma kif inhu da dokument jien m'għandix problema. Irridu naraw sa nagħmlu fil-verità. Eżatt. M'għandi l-ebda problema bih kif inhu da dokument illum, Assolutament xejn, ġifieri, dokument tajjeb. Imma kif qed jgħidilna Jiena dottor għaddi ma- hawnhekk jiena għaddi ma jisu rajx. jista' jiġi interpretat. Jista' jiġi Jien interpretat. ma qrajx kollox. M'għandek biex min ikollu idea ħażina. Ħanajdilkom għal għaddi ma qrajx kollox, għax daqsu l-abbozz finali. Ekku, Jiġifieri. ekku. Dik punt ieħor importanti. Dak punt ieħor ġifieri da jista' jinbidel kif diġà Żgur. nbidel, ġifieri Dottor Ekku. Soler ta' spjegazzjoni pjuttost ċara ta' kif telqu l-affarijiet u probabbli telaq min rrid jew juħu l-poter fidejh jew jagħti Ekku. l-poter lil xi ħadd. U dik inkwetanti. Le mhijiex inkwetanti għax il-tibdil kien il-kontlarju. Mela mhux se jerġa' lura li kien. Inkwetanti li kien. Fil-bidu. Li kien. Terġa' Min Żgur. għajjem kjas fuq kif Żgur. kien fil-bidu naħseb Kellu raġun. għamil ninżalu l-kappell. Ovvjament però issa tittara Żgur. l-abbozzi kif qegħdin U kif ħajġu? u kif se jiġu jiġifieri u hemmhekk għad indaħħal punti ieħor dwar in-negozjati u min hemm jirrappreżenta l-Malta, eċetera, Ekku. eċetera, u kif. Tajjeb, jiena milli rajt, jekk wieħed jara l-artiklu 3 ta' dan l-abbozz hemm il-prinċipju approċċi ġenerali. Hemm garanziji ta' kollox, jiġifieri dan meta għandek prinċipju approċċi ġenerali, tajjeb, dawn il-prinċipji jintużaw biex tinterpreta il-kumplament ta' trattat. Mela, jitlaq bl-ewwel prinċipju rispett tad-drittijiet tal-bniedem. Tieni prinċipju għas-sovranità. Le, mhux id-drittijiet tal-bniedem biss, il-libertà Hija tal-bniedem. inkluża. Inti taħt drittijiet tal-bniedem fil-verità ninkludu l-kunċett ta' libertà. Ma importanti li ngħidu libertà għax ċertu nies qed jgħidu li l-libertajiet tagħna ħajspiċċaw b'dat trattat. U għall-oppost, da jiggarantixxi. Importanti biex nispjegaw, però fil-verità teknikament drittijiet tal-bniedem u libertajiet fundamentali tal-persuna huma waħda u l-istess ħaġa. U dawk qegħdin fl-ewwel prinċipju f'dan l-abbozz. It-tieni wieħed huwa s-sovranità tal-istati kontraenti. Ekku. Tajjeb, u hemmhekk ikollna kwistjoni fejn nistgħu immissu u ninkwetaw fuq is-sovranità u mhux ġejja fuq livell internazzjonali mill-Organizzazzjoni Dinjija s-Saħħa jew hekk, ġejja iktar mill-Unjoni Ewropea possibilment. Dik naslu għalija. Però dat trattat li qed irid naqra. Mbagħad biex inkompli se mhux naqra l-prinċipji kollha xem 12 wieħed. Però l-aħħar tlieta importanti ħafna naħseb ukoll għal min qed jitħasseb xjenza u evidenza. Proporzjonalità, ċoe proporzjonalità fid-deċiżjoni tas-saħħa pubblika l-prevenzjoni, it-tħejja u r-rispons għall pandemi u dawn joħduhom l-istati kontraenti, mhux il-ħu. Tajjeb, privatezza, protezzjoni tad-data u konfidenzjalità. Ġifieri dawk huma il-prinċipji. Il-punti l-oħra jiena tajtu tqalliba ġenerali huma s-soltu speċjalment meta naslu l-prodott finali, l-abbozz finali, is-soltu hemm ħafna kliem, ikun ħafna drabi ġenerali, ikun fakultattiv, optional bl-Ingliż, u tittara kif jimplementawh. Issa, kif jimplementawh, ma rridx id-diskussjoni, ma nafx għandek xi domandi int, però jiena minn ftit riċerka li għamilt, l-ewwel ħaġa li tħassibt dwarha huwa da min qed jinnegozja għal Malta. Wieħed, f'dan ħafna trattati, u naf anke mill-kuntest tal-Unjoni Ewropea, dispjaċini ngħid imma l-perspettiva li nara jien hija li Malta ħafna drabi ma tantx għandha rwol attiv fid-diskussjonijiet. U Malta maħniex qed nitkellmu ministri u affarijiet hekk, daw ikun hemm uffiċjali pubbliċi li xogħolhom huwa pubbliku fis-sens, però n-nies hemm barra ma jkunux min qed imur għall-laqat, eċċetera, eċċetera, eċċetera. U għal Malta l-ixprun tal-involviment tagħha f'din il-kwistjoni kollha ġej mill-Unjoni Ewropea. Dak hemm deċiżjoni tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li awtorizza lill-Kummissjoni Ewropea biex tinnegozja f'dak trattat għal dak li għandu x'jaqsam affarijiet li għaw taħt il-kompetenza tal-Unjoni Ewropea. U hawnhekk jibda jidħol il-vera taħwit u preokkupazzjoni legali għax il-kompetenza tal-Unjoni Ewropea viżavi l-Istati membri taħt it-trattati tal-Unjoni Ewropea hija waħda li dejjem progressivament jippruvaw jespandu.
Jiġifieri fil-li kellek l-Unjoni Ewropea għandha poter wieħed, fil-lum il-ġurnata għandha 8 u issa tittasal għal 20. Hemmhekk iridu noqogħdu attenti, però dak proċess li huwa għaddej. Ma dak huwa proċess biex inkunu ċari. Dak huwa proċess li naqbel li inkwetanti il-poter li għandha l-Ewropa, ma tinkwetani iktar il-Green Deal u l-impatt li se jkollu fuq il-ħajja tagħna, fejn nistgħu ngħixu, x'nistgħu nieklu, x'karozza nistgħu nsuqu, kemm nistgħu nsifru, kemm se nkunu ntaxxati, eċetera, eċetera. Jiena l-inkwitija. Xejn il-punt għax daw affarijiet fil-daw. Il-punt tiegħi u l-preokkupazzjoni tiegħi huma x'inhuma jagħmlu l-uffiċjali pubbliċi Maltin involuti? Ma nix insaqsi minnu. F'dan it-trattat. F'din il-kwistjoni kollha kemm fuq livell tal-Unjoni Ewropea u kemm fuq dal-livell għalfejn għax da trattat jista' jkun jiġi ffirmat kemm mill-Unjoni Ewropea huwa miftuħ għall-organizzazzjonijiet bħall-Unjoni Ewropea u kemm minn Malta bħala stat indipendenti u sovran. Għalfejn għax il-kompetenza tal-Unjoni Ewropea ma tmix kollox, ngħid il-veru hemm ħafna affarijiet li niddubita kemm l-Unjoni Ewropea ma tmix magħhom li m'għandix kompetenza fuqhom illum il-ġurnata għax fuq kollox missew, ridna nkunu suq komuni u spiċċajna niddiskutu u nibatu l-armi l-stati oħrajn tajjeb jew ħażin biex ħanidħol fiha. Imma dak it-tħassib tiegħi primarjament Malta x'inhi tagħmel jew qiegħda ċiċċibax u tħalli kollox għaddej jiddeċidu l-Kummissjoni Ewropea nies tekniċi. U mbagħad wasal għandna Jesseru so mexxi. Ma rridx inkun għax ma nafux, jiġifieri ma ġiex imħabbar x'inhu jsir minn naħa ta' Malta. Għandna ħabib hawn isfel kelb. Ma ġiex imħabbar x'inhu jsir. Jiġifieri jiena nibża li jkun hemm kwistjoni, jibgħatu email Malta jirrispondu bl-Ingliż alla volja l-Malti lingwa uffiċjali tal-Ewropea, no objection jew. U hemmhekk ninkwieta dan per se għadu l-bidu. Dan għat iridu naraw regolamenti jew direttivi tal-Unjoni Ewropea l-qoddim dwar dan jekk jgħaddi dan f'Mejju jew meta għandu jiġi jgħaddi u ratifika. Però issa nixtieq. Issa ma hemm kwistjoni fuq livell nazzjonali wkoll. Iva, ma biex ma nisfixklux. Dat trattat minnu nnifsu ma jistax jagħmel li joħorġu xi direttiva restrittiva. Għax dat trattat kull ma qed jgħid kif il-WHO se tagħti l-pariri. Issa ki WHO tagħti l-parir li pereżempju jlaqmu min huwa vulnerabbli. U mbagħad l-Ewropa bħalma għamlet toħroġ pass u tgħidlek isma' dal-pass mingħajru ma tistax tmur ir-restorant. Problema mhux da. Mela min qed jiffoka fuq da qed jerġa' li żbalja. Mela t-trattat nerġgħu ngħidu. L-International Health Regulations u l-Pandemic Treaty kien hemm diversi proposti għal tibdiliet li kienu se jkunu restrittivi immens, iktar milli kienu restrittivi direttivi li ħarġu mill-Ewropa fi żmien il-pandemija. Dawn taru kollha. Da trattat jiena m'għandix problema li ngħid no objection go ahead. Per assolutament 100%. Mingħajr ma ninkwieta għax m'hemm xejn fih li nkwetani. Però mbagħad dawk il-pariri, dal-grupp li se jiltaqgħu se jħorġu il-pariri u se jgħid li huma bbażati fuq l-evidenza se jkunu verament bbażati fuq l-evidenza u hekk ma jkunux u jiġu biex jagħtu pariri ħżiena. Ħajkonna ġol pajjiżi drittijiet li mmorru ngħidu led ma di ma naqbilx mhux se nimxi magħha u hemmhekk niqpa nsostni mela l-problema mhux il-Pandemic Treaty jew l-IHR. Direttivi mill-Ewropa li jerġgħu jagħmlu l-iżbal jinjoraw il-Kunsill tal-Ewropa joħorġu direttivi bla sens u mhux ibbażati fuq l-evidenza. Okay? One. Mela l-Ewropa, però dak argument ieħor issa. Ekku. Mhux da. Mela min qed jiffoka fuq dat jiżbalja. Tu il-supretendenza tas-saħħa ħatara toħroġ il-WHO u toħroġ pariri bħal matat li m'hemm bżonn li tlaqa' mit-tfal, m'hemm bżonn li tagħmel lockdown, m'hemm bżonn ta' daw il-PCR screening tests. M'hemm bżonn tal-kwarantina tal-kuntatti kienet fuq il-lista tal-pandemic u l-epidemic response fit-2019 ta' WHO uffiċjali bbażata fuq l-evidenza. U din kulħadd iċċekkja anke biex terġa' toħroġ terġa' tiċċekkja jekk insibek pożittiv insakrek ġewwa ma tistax toħroġ. Veri problema għamilna b'tibdiliet fil-liġi Maltija biex is-supretendenza ma jkollix dik il-poter. Mela jien inkwetani. Da ma jinkwetani xej, WHO, bir-rispett kollu għal kulħadd. Jinkwetani l-Ewropa x'għamlet dak iż-żmien van der Leyen
u l-miżuri li daħlet u biex injorat il-Konsil tal-Ewropa, ma l-aħdar waħda l-inkwetat ir-rispons tal-Superintendenza tas-Saħħa li għandek biċċa karta li l-Ewropa kollha jgħidlek inti għandek immunità għal 6 xhur għax kellek il-COVID u toħroġ dil persuna le inti wara 4 ġimgħat tieħu l-vaċċin. Min inti biex bliema evidenza. Jiġifieri il-problema Malta hi u Malta kellna jkollna kwas kostituzzjonali b'saħħtu li lila juri li għamlet żball u qabżet il-poteri tagħha biex ma terġax tagħmel dak l-iżball. Għanna nifokaw fuq il-problema li kellna Malta li kellna fost l-iktar miżuri restrittivi u bla sens bir-rispett kollu. Per eżempju tal-maskri li tilbes il-maskri biex tmur għal papri waħdek ġo Sant'Anton. U daw kollha meħudin bil-poter li għanna f'Malta, jiġifieri dik il-kwistju, mhux imbillittini rapporti tal-ECDC, eċetera, eċetera, għax dawk jgħidlek fihom infishom hemm disclaimer daqs dinja u jgħidlek li responsabilità tal-Istat Membru. Anka mhux hekk biss u qalu f'kull rapport għax qrajthom kollha. Kull rapport jgħidlek you have to consider the economic and social impacts u toħroġlok rapport Sarmen Gawċi ta' evidenza fil-każ kostituzzjonali li qas konsidrathom di qas darba u tat il-miżuri. L-unika konsiderazzjoni li kella li ma jkollix overload l-isptar. Dik biss. Dik kienet li diriġiet il-policies kollha Malta. Problema Malta kienet mela fid-WHO. U l-qoddim il-problemi jkunu jekk l-Unjoni Ewropea tagħmel xi ħaġa leġislattiv. Ma dika nitkellmu fuq affarijiet li mhux qegħdin qudiemna. Qas għandna lat finali ta' dan għalhekk iridu nkunu ngwardja li bħal famuża kwistjoni kontaw jima Dottor Soler tal-abort u x'għamlu warajha. Imma sa dak il-punt, dak li għanna nistgħu niddiskutu. Qed naraw diskussjoni anke l-Ingilterra fil-Parlament Ingliż pereżempju, fejn kien hemm petizzjoni li ġabret 116,000 firma din sewwa. Ta' biġinu. Imma Biġin bir-rispett kollu, Biġin ġie eżolat mill-gruppi politiċi kollha għax Biġin qal affarijiet tajbin u mbagħad qal il-ħmerijiet. U d-diskussjoni meta għamel id-diskussjoni kien waħdu fil-Kamra. Kulħadd l-barra. Però biex ir-risposta kienet. X'qal dar Biġin x'jiena m'għandix idea. Da Biġin qal affarijiet tajbin, però qal pereżempju għamel ċertu żbalji ħoxna, pereżempju qal li ċertu miżuri li kienu daħlu fi żmien il-pandemija kienu bħalma kellna l-Holocaust fi żmien il-Ġermanja. Ħu paċenzja. La tajtek inti, bir-rispett kollu, keċċaħum il-Partit Konservattiv. Mario għandu jagħmel imur jitkellem il-Parlament u jitkellem waħdu. U żewġ persuni oħra. M'għandekx kontroll fuq. Però dik kien petizzjoni ġifieri ġabret daw il-firem, anyway, ġifieri u il-Parlament ta' anki risposta fejn qed jgħid aħna nappoġġjaw l-emendi immirati tal-International Health Regulations mhux dan ma x'in-nies biex jifhmuna. Eżatti. Biex niżguraw qafas globali adattat biex jirrispondu għat-tixrid internazzjonali tal-Mart. Ekku hekk għandhom jagħmlu. Issa. Għax it-tixrid internazzjonali tal-Mart aħna qed nitkellmu fuq malaria, measles, il-polio, daw joqtlu eluf u miljuni ta' nies mad-dinja. Waħda mill-iktar mart li hija toqtol nies ġol-Afrika hija l-measles. Alright? Measles Malta mhix ħaġa kbira, l-ewwel taw it-tilqim kontriha. Però mingħajr it-tilqim il-measles f'min huwa debilitat toqtol waħda mill-iktar mart qedtila u tista' tipprevenija 100% bil-vaċċinazzjoni. Issa hawnhekk qed jgħidu il-Gvern qal qed jappoġġja l-proċess tal-qbil dwar l-emendi immirati ta' International Health Regulations bħala mezz ta' tisħiħ ħatħejjija u għal rispons għall-emerġenza futuri tas-saħħa, inkluż permezz ta' żieda fil-konformità fl-implementazzjoni tal-International Health Regulation, it-titjib ta' trasparenza u titħaffef il-puntwalità tar-rapportar. Process. Ħaġa tajba di. Eżatt. Issa, hawnhekk nerġa' nkompli, nħu biċċiet għella ndu mhux naraw mela. Il-Gvern tar-Renju Unit għandu impenn u dmir qawwi li implementa l-liġi internazzjonali li huwa suġġett għalija. Sa din hawnhekk naħseb għandna l-obbligi internazzjonali u din forsi. U skur li hemm obbligi internazzjonali. Suġġett ta' dritt internazzjonali tista' tfisser ħafna però kompli ħana. Eżatti, madankollu konna ċari li l-Renju Unit mhux se jiffirma l-ebda emenda tal-International Health Regulations li tikkomprometti l-abilità
tar-Renju Unit li jieħu deċiżjoni domestiċi dwar il-miżuri Eżatt. nazzjonali tas-saħħa pubblika. U għalhekk inbidlu daw. Eżatt. Għalhekk inbidlu. Eżatti, dak li qed tgħid inti. Qed ngħidlek li kien hemm l-oġġezzjonijiet. Dik iktar qed tiddeqni jiena bħalissa m'hemm l-ebda pjan li ssir votazzjoni dwar l-emendi tal-International Health Regulations. Proset. Il-Parlament ġifieri. Ekku, proset. Jekk il-Gvern tal-Renju Unit jixtieq jaċċetta l-emenda tal-International Health Regulations, allura skont il-kontenut tal-emenda tal-AHR rispettiva jistgħu jkunu meħtieġa bidliet fil-liġi domestika. Proset, eżatt. Meqjusa meħtieġa jew xierqa biex jirriflettu l-obbligi taħt l-emenda tal-International Health Regulations. Il-Gvern jipprepara tal-jabbozz tal-leġislazzjoni quddiem il-Parlament passu. Tista' tiqaf ftit issa? Proset. Taf x'inhu jgħidem? Mela, it-tibdil fl-International Health Regulations tal-World Health Organization kif huma llum ħajapprovhom il-Gvern Ingliż. Mingħajr votazzjoni. Mela, għal-ispiċċa. Mela, il-regolamenti li hemm fl-International Health l-International Health Regulations li hemm illum kif se jiġu modifikati, il-Gvern Ingliż se japprovhom u se jivvota favorihom u se jimplementhom mingħajr diskussjoni fil-Parlament u sewwa jagħmel għax dawk ir-regolamenti m'hemm xejn li jinbidel li għandu bżonn ibiddel il-liġijiet li tiġa hemm. U għallek hemmhekk li kieku hemm xi tibdila li jrid isir tibdil fil-liġi, dak imbagħad bil-fors irid jiġi diskuss fil-Parlament. Rajta issa. Proset. Mela dak li hemm fl-IHR illum nerġa' nsostni tant huwa l-istess bħalma kien qabel jipperfezzjona, jirranġa, ikun hemm iktar kollaborazzjoni, li ma jbiddel xejn fil-liġijiet li hemm l-Ingilterra llum, li ma jafas xejn fuq il-libertajiet tal-persuni llum, jimprovja ir-rispons futur għal pandemija, jew epidemija, jew problemi oħrajn ta' saħħa, u li l-gvern m'għandux ibiddel liġijiet, allura jista' jiffirma japprova mingħajr ma jiddiskutiha fil-Parlament għax il-liġijiet ma jinbidlux. Għalhekk dal-Pandemic Treaty u l-istess se jiġi bil-Pandemic Treaty. M'għandux għalfejn jiġi diskuss. Ma dak diskuss, suppost. Mela ħanerġa' ngħidlek, m'għandux għalfejn jiġi diskuss, għax hekk da ma fih xejn li se jinbidlu l-liġijiet u ma fih xejn li se jinbidlu l-liġijiet l-Ingilterra, m'għandhomx għalfejn jiġi diskutuh għax jistgħu jiffirmaw għax ma tinbidilx il-liġi. L-istess raġunar, biex tara kemm la wieħed la ieħor mu qed idaħħal xejn minn dawn ir-restrizzjonijiet li ċertu nies qed jgħidu li se jdaħħlu. Skont dak li qed jgħidu. Nerġa' ngħidlek, għax qed terġa' tintilef. Tant intilek tisma' mod ieħor, tant li inti sanfxilt, ħanerġa' ngħidlek. Mela dat trattat u t-trattat ieħor se jinbidlu. Kieku nbidlu, kif kienu se jinbidlu fil-bidu, kienu se jinnaqsu l-libertajiet tan-nies. Biex jinnaqsu l-libertajiet tan-nies, tittaddi liġi. Biex taddi liġi, tittaddi mill-Parlament. Biex taddi mill-Parlament, titissir diskussjoni. Ħanerġa' ngħidha biex ma nintifixklux. Daw it-trattati rridu jbidlu id-drittijiet, il-proċessi li l-WHO iktar poteri. Biex kellu jsir hekk, kellu jbidel il-liġi. Biex kellu jinbidel il-liġi, kellu jiġi diskuss fil-Parlament. Oġġezzjonaw inkluż l-Ingilterra fuq dawk l-affarijiet. Daw it-żewġ trattati, l-International Health Regulations u l-Pandemic Treaty, ma bidlu xejn ta' sustanza qed jgħidu kif għandha tingħata l-parir mid-WHO, kif se taħdem id-WHO, kif se taħdem biex tara pandemiji fil-futur, x'tib ta' rispons għandu jkun hemm, mod li għatu pariri, ma mhux tassattivi, u tant l-affarijiet huma fuq livell ta' kollaborazzjoni internazzjonali li daw jistgħu jiġu firmati mingħajr l-ebda diskussjoni fil-Parlament. M'hemm xejn fihom li jnaqqas id-drittijiet tal-individwu. Kull min qed jgħid mod ieħor qed jgħid ħmerijiet għaliex għax kieku fihom affarijiet li jinbidlu d-drittijiet iridu jinbidlu l-liġijiet biex jidħlu dak l-affarijiet fis-seħħ u jridu jiġu diskussi bil-fors. Mela n-nies dispera qed jifhmu. Meta jiena kont l-ewwel fuq television u għadt isma' irridu noqogħdu attenti x'inhu jiġri għax kien hemm ħafna affarijiet inkwetanti fihom daw. Daw inbidlu bl-oġġezzjonijiet tal-pajjiżi kbar. Tant inbidlu li dat trattat ma jbiddel xejn fis-sustanza li jinbidlu l-liġijiet, ma nagħmilx diskussjoni fil-Parlament u m'għandix problema li jiġu firmat. Però dal-pariri mbagħad wieħed irid jara, daw il-pariri ma jkunux ħżiena bħalma kienu fiż-żmien tal-pandemija, però l-problema dak iż-żmien ma ġiex mid-WHO,
bl-eċċezzjoni tal-maskri u ċertu eċċezzjonijiet oħrajn li naċċettom. Problemi ġew mill-Ewropa li daħlet dak il-pass li jintuża ħażin, li qalet li se tidħol biex tiffaċilita travel u għamel eżatt l-oppost, u mis-sopratendenzi ta' ċertu pajjiżi, waħda minnhom Malta li daħlet miżuri bir-rispett kollu bla sens u l-nies jarawhom. Il-problema mhuwiex da, problema solvu problema l-oħra, livell lokali. U issa nitkellmu l-qoddim li anke li kieku kien hekk li għamlu di diskussjoni daħlu daw il-liġijiet restrittivi u batem li żomm il-Kostituzzjoni. U neqpa' ngħid, l-ebda trattat ma jaqbes il-Kostituzzjoni. Ma dak livell li ħod tad-diskussjoni. Dak il-livell nitkellem fi dwaru jien, ovvjament, dak hemmhekk dwar l-sitwazzjoni fir-Renju Unit. Ekku. Malta għandna liġijiet differenti u kapaċi japplikaw realtajiet differenti. Ma nafx fejn konna fuq il-punt essenzjalment. Jiena kif semmejna l-problemi huma ġejjin skont x'ħajġri fil-futur mill-Unjoni Ewropea u Malta. Jiena onestament l-approċċ L-Ingilterra mhijiex fil-ġifieri huwa barra mill-Unjoni Ewropea, allura issa il-parallel huwa l-analogiji jistgħu jkunu daqsxejn iktar problematiċi għax għandhom realtà differenti. Dawn m'għandhomx għalfejn jaraw x'ħad toħroġ liġi l-Unjoni Ewropea illum il-ġurnata. Imma aħna differenti. Aħna għandna u bil-provi dan sitwazzjoni fejn l-awtoritajiet Maltin joħroġlok rapport fuq livell Ewropew u jsegwuh minn Aġenzija tal-Unjoni Ewropea u jgħidlek daw hekk qed jgħidu bejwet u però mbagħad inkunu papisti iktar mill-Papa. Di l-mentalità. U għax nagħmlu hekk qegħdin fit-tajjeb. U di mentalità li mhux f'dibista mifruxa mal-Maltin b'mod ġenerali meta rridu nirrispondu għal xi ħaġa. Din kienet kriżi fil-bidunet. Il-mentalità ta' kriżi tagħna hija tal-assedju l-kbir. Għalaq kollox tella swar, kulħadd reġimentat u kulħadd irid jobdi. Allura dik tinkwetani jien, għax hemmhekk fejn suppost il-Maltin li huma fl-awtorità, l-uffiċjali pubbliċi Maltin li huma fl-awtorità, suppost qegħdin involuti fin-negozjati u jaraw x'isir u x'se jsir. U hawnhekk forsi ta' min nagħmlu domanda li jridu jirrisponduna fil-pubbliku x'inhu ma jagħmlu l-awtoritajiet Maltin fil-kuntest ta' dawn in-negozjati. Dan kollox fidej l-Unjoni Ewropea għax jekk ir-risposta għal dik hija iva ifisser probabbli, mhux bil-fors legalment, però politikament kif ħajapplikawha. Mela li ħad toħroġ l-Unjoni Ewropea aħna ħanoqogħdu għaliha. Għalfejn, direttivi u regolamenti tal-Unjoni Ewropea jsiru kemm trid. Pero stati membri ħafna drabi jikkontestaw imorru l-qorti ta' ġifieri li toħroġ l-Unjoni Ewropea mhux bil-fors huwa korrett, kienu wkoll kont involut f'kawżi kontra l-Kummissjoni Ewropea bħala konsulenti, ġifieri Malta ġieli oġġezzjonat għal xi affarijiet li tagħmel l-Unjoni Ewropea. Imma x'inhu ma jagħmlu? X'inhu ma jagħmlu l-Maltin? Hemm fuq dak il-punt illi fl-Unjoni Ewropea tista' taqbes l-Kostituzzjoni tagħna Teknikament le. Għalfejn. Nifhem min qed jgħid li forsi sovranità mnaqsa li taqbes eċċetera, però mhux legalment korrett. Fil-prattika ma wħadd li huwa assolutament indipendenti. Fl-Unjoni Ewropea maħniex. Għandna jistmaw li 80% tal-leġiżlazzjoni tiġi fl-Unjoni Ewropea kif applikabbli f'Malta. Però dik kienet għażla sovrana tagħna. Taqbel jew ma taqbilx magħha, tħalljan fl-Unjoni Ewropea u rridu noqogħdu għat-trattati. Meta nitkellmu fuq obbligi internazzjonali u dritt internazzjonali, jekk tħallt għalihom sovranament, inti aċċettajt tħallt għaliha hu. Dan kuntratt bejni u bejnkom. U b'referendum, ma ninsewx. Mhux bil-fors, le, mhux bil. Le. Tal-Unjoni Ewropea b'referendum. Imma dik xi ħaġa interna lina. Iva! Fuq livell ta' dritt internazzjonali, konna sovrani u għażilna li nittrattaw mal-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri biex issibna fl-Unjoni Ewropea. Issem trattati u l-funzjonamenti kollha. Il-problema ta' dik hija li aħna jekk joħorġu regolamenti jew direttiva tal-Unjoni Ewropea, ma l-ewwel daqqatajn iridu nimxu magħha. Regolament ħafna drabi m'għandek bżonn liġi nazzjonali, dak huwa direttament applikabbli u rridu nimxu miegħu l-awtoritajiet kompetenti Maltin. Direttiva tittamel liġi nazzjonali biex timplementa fl-ordinament legali, ġuridiku l-kelma propja, tagħna, tajjeb, hemmhekk fejn irridu naraw il-qudiem se jiġri. Issa,
Id-domanda kienet nitilfux s-sovranità. Nitilfux le Tipprevalix. tipprevalix il-Kostituzzjoni ta' Malta. Jiena rajt id-diskussjonijiet u hawnhekk fejn mhux ħanaqbel. Għax kien hawn diversi. Għax l-għażla li tidħol għaliha Malta mlita. Mela kien eżerċizzju tas-sovranità tagħna. Mela fejn iridu nattakkaw jekk ma naqblu. Ġifieri għandek l-artiklu 6 L-artiklu 6 madu u jipprevali. U l-artiklu 65 subartikolu Ekku, wieħed saqsi. bir-rispett kollu. Dak huwa dwar il-poter leġislattiv tal-Parlament Malti. Sewwa, ġifieri dak huwa dwar x'liġijiet jagħmel il-Parlament Malti u x'jrid jirrispetta. L-obbligu internazzjonali però daħlet għalih Malta jew daħlet għalih l-Unjoni Ewropea u tinkludi lil Malta. Hemmhekk fejn iridu naraw allura. Imma dejjem tibqa' s-sovranità tal-Kostituzzjoni. Is-sovranità teknikament mhix mittifsa. Fil-prattika, imma dik diskussjoni politika. Ma jiena Le, mhux lest inti ma ħallintix tinterrompi, issa tinterrompix lili. Il-punt kollu huwa semmaj iva tkellem oħroġ għajt għalhekk is-sustanza x'inhi ta' daw it-trattati. Attakka dawk, waqqaf dawk, però jekk il-klassi politika tiegħek li hija rappreżentattiva suppost, iddeċidiet li tidħol għal din il-ħaġa u l-uffiċjali pubbliċi fl-entitajiet tal-Unjoni Ewropea, eċċetera, negozjaw jew għadu jisemgħu u m'għamlu xejn u għaddiet din il-ħaġa fil-livell tal-Unjoni Ewropea, imma ma jfissirx li s-sovranità ta' Malta ġiet imnaqsa u mbagħad ma jfissirx kwistjoni oħra drittijiet fundamentali. Dak nagħmel fil-każ rispons apparti wara li tkellem Dottor Soler. Is-sovranità mhix mittifsa, mhux vera, għax inti jekk tħallna f'Basla, tħallna aħna f'Basla illum il-ġurnata, m'għandniex minn Londra jiddeċidu għalina jgħidulna fiex ħanidħlu. Pereżempju, Brussell suppost aħna parteċipi, ngħidu Brussell għax ħobbu żammu Brussell, mhux kollox isir Brussell. Brussell aħna parteċipi. Jekk aħna mhux parteċipi l-uffiċjali pubbliċi tagħna u ma jopponux, ma jipprovdux emendi, eċċetera, dak tortana l-Maltin u tortana l-Maltin in ġenerali qed ngħid għax jekk inti aħna sfortunatament sar politiku naslu, ma nkunux nafu il-persuna teknika li qed tinnegozja f'isem Malta li l-politiku ħafna drabi jagħmel firma fuqha. Jekk ma nżommux lil politiċi allerta, politiċi saqsu lil nies oħra x'inhu jiġri. Meta suppost huma l-ewwel nies li jkunu jafu x'inhu jiġri u jgħidulna huma. Hemmhekk iridu nattakkaw aħna fuq dawk in-nies, imma s-sovranità teknikament mhix mittifsa. Is-sovranità legali u s-sovranità hija biss kunċett legali fid-dritt internazzjonali. Sovranità fis-sens li aħna nagħmlu kollox eċċetera, Malta ma teżistix. Min toffistin 80 jew dak il-gvern prova jagħmel l-awtarkija li semmajja l-vera indipendenza eċċett, prova jagħmel kollox Malta li ma teżistix. Jiena neqpa' ngħid, il-Kostituzzjoni hija suprema. Jekk il-Kostituzzjoni mhix suprema, jiġifieri kieku it-trattat tal-Unjoni Ewropea nieqaf ġifieri. Le, kompli. Kieku t-trattat tal-Unjoni Ewropea kienet tnaqqas is-saħħa tal-Kostituzzjoni qatt ma stajna niffirmawha. Għax il-parlamentari, il-Prim Ministru, il-President jiġu magħżula mill-Kostituzzjoni, ma jistax ġa jirkeb il-Kostituzzjoni. L-argument li rritajt, jien kont lest, vatti kellimtek, jekk din id-dokument oriġinali kif ħareġ, jien kont nkun l-ewwel wieħed li niftaħ kawża kostituzzjonali jien waħdi ma mhux grupp ta' nies li jiena qed jitnaqsu li d-drittijiet tiegħi jew fil-fatt jew fil-potenzjal. Kont niftaħ kawża u ngħidlek li kont nirbaħa. Għax hekk ma kontx nirbaħa Malta, kont nitla' Strasburg. Jekk da dokument kien jgħid li Tedros waħdu jiddikjara pandemija u jiġi jgħid li xirrid nieħu ma neħux u nagħmel ma nagħmilx, jiena dak qed inaqqasni mid-drittijiet u hemm garantit fil-Kostituzzjoni li dik ir-rwol għandha toħodha persuna Maltija li appuntata minn gvern Malti li nivvota li jien. Jiġifieri jien kelli xi kontroll però fuq WHO m'għandix u allura qed jitnaqsu l-drittijiet u kont niftaħ il-kawża fuq dak il-punt. Dak wieħed jara fil-każ. Ma ġarax. Kenna xi punt, xi domandi. Kenna sibtu kellna xi punt minn Jacob imma naħseb fuq xi ħaġa oħra rid bagħat li messaġġ. Ma nistax nisimgħu issa ovvjament. Nistax nisma'. Lemma is-sovranità, l-indipendenza li l-Maltin jiddeċidu huma, il-Maltin mhux jiddeċidu huma diġà.
Sekki Ġifieri il-Malti mhux iddeċiedu qed ngħidu. Ma din ir-realtà normali tal-Unjoni Ewropea ta' fis-sens il-Malti maħniex niddeċidu waħedha, ma xi darba ddeċidejna waħedna. Mill-bidu li konna ngħidu l-indipendenza sakemm tħallna fl-Unjoni Ewropea, ma konniex niddeċidu waħedna kollox ta'. L-obbligi internazzjonali. Iva, għandek l-obbligi internazzjonali, dawn huma obbligi internazzjonali qed ngħidu. La ejja mmorru lura l-żmien kolonjali. Dak iż-żmien żgur ma konniex niddeċidu. Le, ma fi żmien kolonjali, jiġifieri kienet tiddeċiedi ir-reġina. Parlament teknika. Il-Parlament Ingliż. Aħna ġifieri konna taħt l-Ingliżi, qabel konna taħt il-Franċiżi, konna taħt il-Kavallieri. Meta sirna indipendenti, sirna veru indipendenti, niddeċidu għalina. Ma stajniex pereżempju mmorru fuq il-Medina Bank u nħaffru għaż-żejt, għax jiġu l-Libjani jgħidulek le titħolx u niftħu kawża. Ma nistgħux immorru nistadu għat-ton fil-baħar tat-Tunezija, għax naħu paċenza dak tiegħi. Ma stajniex pereżempju aħna insifru minn Malta mmorru pajjiżi l-oħrajn mingħajr passaport għax hemm ir-regolamenti internazzjonali. Ġifieri din l-idea li għax hemm regolamenti internazzjonali li jekk jirristrinġulek il-libertà inti m'għandekx is-sovranità. Allura inti qed titkellem is-sovranità hija definita mid-dittatorjali bid-dittatur suprem li ma jqaflu ħadd laqas il-pajjiżi l-oħrajn kollha tad-dinja. Ġifieri ma tagħmel sens. Hija illużjoni u jiena ħafna drabi meta nara nies jitkellmu jinkwetaw għax jaraw obbligu internazzjonali eċċetera. Imma l-obbligu internazzjonali mhux l-iskwadra kalċistika. Interbejn jiġifieri, bejn in-nazzjonijiet. Dan hekk qed nitkellmu. Iva. Ġifieri dan qed nitkellmu ġabba nazzjonijiet. Le mhux le, iva. Dan jekk nidħlu għalih, tħallna liħ għax bażla sovrana tagħna tħallna liħ, sakemm mhux qed tinnegozja l-Unjoni Ewropea li l-poter dik hemm id-dottrina tat-trasferiment tal-poter fil-verità fl-Unjoni Ewropea li l-poter trasferini lilhom aħna b'att sovran. Għalhekk għandna kif qed tgħid inti għandna bżonn ikun nafu min qiegħed jinnegozja f'ismna. M'għandix għalfejn nkun naf min, jien nippreferi naf x'pożizzjonijiet qed jieħdu. Però meta nara dan abbozz tajtu titwila u naqbel ma' Dottor Soler li m'hemm xejn oġġezzjonabbli fis-sustanza, dik li rridu naraw fil-verità, il-liġi ssirx fil-Parlament Ewropew jew mill-entità tal-Unjoni Ewropea jew fil-Belt Valletta huwa essenzjalment irrelevanti. Ħafna mill-ar liġijiet ristrettivi li kellna fil-pandemija tal-COVID-19 Malta saru. U ma ġewx minn Brussell, minn Strasburgu, fejn qiegħed il-ħu. Ġinevra, eċċetera. Hemmhekk iridu noqgħod attenti fuq il-Maltin stess. Però biex nagħmel punt ieħor fuq da, mela da trattat internazzjonali, iva, però da l-ewwel net huwa draft ta' trattat internazzjonali, irrid qatt jiġi finalizzat. Tu irid jiġi firmat. Żgur jiġi firmat. Meta jiġi firmat, da ma fih xejn tassattiv? Xejn! Iva da ma tistax tgħidlu li huwa trattat internazzjonali fis-sens li huwa ftehim internazzjonali, imma da ma jagħmel l-ebda obbligi li huma b'xi mod tassattivi jekk ma tagħmlux inti ħanintaxxak, ħanamillek multa, ħannaqqaslek l-aċċess x'imkien, ma fih xejn. F'dan huwa qbil bejn il-pajjiżi li dana il-qudiem jekk ikun hawn pandemija ta' WHO tiddikjara pandemija ħadd tipparteċipaw f'proġett li nagħmluh dak iż-żmien biex nindirizzaw ir-rispons għall pandemija flimkien. Bil-pajjiżi jibqgħu indipendenti u jiddeċidu huma u bin-nies jibqgħu rispettat il-libertà. Mela x'in il-problema? Importanti li l-miżuri ta' implementazzjoni fl-istati membri jiddeċiduhom l-istati membri. Hekk qed jgħid da. Għalhekk jiena nippunta jekk għandna nippuntaw lejn x'imkien l-Unjoni Ewropea. X'imbagħad fejn tiddeċidilna l-Unjoni. Ma ġarax hekk fl-aħħar pandemija. Fil-pandemija. Le, fl-aħħar pandemija hekk ġara. Malta il-Ministru ta' responsabbli. Le, ma kien hemm deċiżjonijiet fuq livell Ewropew li ġew implementati bil-fors. U bat over and above tefgħu tagħhom. Mela mhux le, iva, sewwet ngħidu l-istess ħaġa. Iva, jien qed naqbel miegħek. Mhux le għalija jiġifieri, id-direttiva fil-fatt però nibda nimplementawha Malta u implementajniha ħażin. Implementajniha fis-sens iktar mill-Papa. We went even further. Insomma, Italjani kienu kemm mar minna, ġifieri, anke tkeċċew mix-xogħol, ġifieri. Ma konna wasalna. Wasalna dak il-liġi daħlet.
Dik il-liġi daħlet u tneħħit wara ġimgħa. L-istorja ta' konna wasan. u dika kelli fiha jien. Mbagħad kellem delija ħareġ. Dik hija liġi li jagħmlu l-Italja. Dik il-liġi fiha l-Unjoni Ewropea, ġifieri il-problema f'Malta li kellna. U b'dan l-istess mod jekk ikollna problema li jistgħu jgħidu ġej minn dal-ftehim ma jkun veru xejn. Malta ħadet l-implementat faslet, abbozzat u implementat il-miżuri restrittivi li tittapplika f'Malta. Ekku, eżatt. Mhux Malta l-Unjoni Ewropea. Però b'rispett l-Kostituzzjoni. Suppost. Le, żomm, żomm. Fis-sens tekniku ristrettejt. Le, ma kinux il-flus. Eżatt, anzi, kostituzzjonali. Le, żomm. Teknikament kienu skont il-Kostituzzjoni, fis-sens li kien hemm pandemija. Le, anzi, laqqas daqshekk, dak iż-żmien ma kienx hemm pandemija ddikjarata. Laqqas każ ta' emerġenza? Mhux ħan nitkellem fuq għax di għadha subġu. Ejko, alright, eżatt, mela ma nitkellmux fuqha. Però il-persuna li ħadet l-azzjonijiet, Charmaine Gauci, għamlet hekk fis-sens ta' daħlet fej kella tgħaddi liġi għaddit liġi, fej kella tagħti direttiva jew regolament jew whatever. Mxiet ma' liġi, però l-affarijiet li għamlet kisret il-libertajiet tal-individu li ma garantiti mill-Kostituzzjoni. Ma mhux mill-Ewropa, hija għamlithom. Proċeduralment imxiet ma' liġi. Issa. More or less. Fis-sustanza u ta' drittijiet fundamentali, hawn min isostnu jien naqbel magħhom inkisru iva drittijiet fundamentali. Għalfejn, u daqt ngħidu bħala teorija ġenerali, mhux il-każ partikolari ta' dak u ieħor, għalfejn għax hawnhekk fejn żgur ħanaqblu fejn il-proporzjonalità li huwa wieħed mill-prinċipi li qed f'dan l-abbozz tat-trattat u r-restrizzjoni kienet neċessarja f'soċjetà demokratika u f'kif tasal għad neċessarjetà x'raġonevolezza prattika u xjentifika kien hemm għal dawk il-miżuri u dik is-suġġett ta' diskussjoni partikolari dwar miżuri partikolari li f'dal każ għas ittieħdu qas għandna l-abbozz konkluż, ġifieri, però dik is-sitwazzjoni u jekk hemm ksur ta' drittijiet fundamentali, kawża kostituzzjonali diffiċli, 100%. Tajjeb, però inti jibqalek id-dritt. U anke jekk b'direttiva u regolament tal-Unjoni Ewropea hemm tittallega li hemm ksur ta' drittijiet fundamentali, int għandek id-dritt taġixxi diffiċli, kull kawża ta' dat-tip hija diffiċli. Imma jekk ħatoqgħod titkawża faċli tmur f'ġurnata u jgħidlek li mħallef għandek raġun ta' ma teżistix, ġifieri di normalissima. Mela hemmhekk għandek rimedju skont id-drittijiet fundamentali li huwa differenti minn xi ħaġa li ssir leġislattivament jew amministrattivament li tmur kontra l-Kostituzzjoni u hemmhekk fejn nistaqsi fejn f'dan sostanzjalment hemm xi ħaġa li tmur kontra l-Kostituzzjoni. Għax jiena nisfida lil kull min ikun jiġi jgħidli xemm li jmur kontra l-Kostituzzjoni. Għandek raġun. Ngħid il-verità ma qrajtx assolutament kollox, però tajtu titwila u bdejt rajt artiklu bit-Taljan, bl-Ingliż, eċċetera, b'opinjonijiet serji ħanejtek mhux ċertu teoriji, u kollet jgħidu, għax il-verità da miktub b'mod pjuttost ġeneriku. Issa. Qabel kien mod ieħor kien. Ma l-istati sovrani marru jinnegozjaw u opponew għal kif kien qabel. Jiena tbażżani l-idea għalfejn fil-bidu kien daqshekk. Għaliex? Ejja nistaqsu min abbozzaħ fil-bidu. Dik nistaqsu. Min abbozzaħ fil-bidu. Min abbozzaħ fil-bidu. Jien ma nafx. Ma morx infittex minn kien. Ma tal abbozzaħ dak il-mod. Mela hawnhekk nista' informakom. Il-World Health Organization sfortunatament pjuttost milli hija organizzazzjoni tiffoka fuq il-kwestjoni ta' health bil-mod pożittiv, fis-sens jiena kuntent, jiena qed ngħix liberu, jiena qed ngħix f'post li jiena nieħu gost ngħix fih, jiena nista' mmur fejn irrid, jiena m'għandix problemi ta' mobilità jew ta' toħta nifs, fit dak is-sens ta' saħħa, jiena qiegħed f'saħħti u qed ingawdi saħħti. Minflok daw kienu mill-bidu meta ġie ffurmat kien ħadhom f'idejhom il-dipartimenti tas-saħħa pubblika. U d-dipartimenti tas-saħħa pubblika pjuttost milli jippromovu dak l-affarijiet dejjem jaġixxu b'mod ta' restrizzjonijiet tpejjibx, tħux imbit, tixrobx alkohol,
tittamel dan t-eżerċizzju kull-jum, tittikol dak l-affarijiet ma tikolx oħrajn, u dik it-tip ta' mentalità tirristrinġi dak li wieħed jagħmel li jieħu gost jagħmlu li tgħinu biex ikun kuntent, li dik ħażina s-saħħa, dik ħażina s-saħħa. U ħafna drabi jmorru għal estrem, pereżempju, llum qed jgħidu WHO tixrob xejn alkohol. Meta nafu li l-imbit aħmar pereżempju jżidlek tal-li tieħu gost tixrob l-imbit aħmar imma jżidlek il-ħajja, you live longer. Jiver WHO hija influenzata. X'gost ħadħalli, psikoloġiċi. Il-WHO hija magħmula minn nies li huma jiġu mill-ambjent tas-saħħa pubblika u għandhom dik l-idea ta' one size fits all li inti tittajt in-nies x'għandhom jagħmlu u inti tagħmel programmi biex tipprova tikkonvinċi n-nies li jagħmlu li tajt inti u jekk ma tagħmlux li tajt inti ddejjaqhom pereżempju fuq pakkett sigaretti ma npejb sigaretti, ma ninħejlax. Fuq pakkett sigaretti jitfalak dawk ir-ritratti disgustanti biex lilek jgħidlek qed tpejjeb. U ma jaħdmux. Pero juhdu gost daw n-nies tas-saħħa pubblika li lek idejqek. Kienu se jagħmlu li inti pereżempju x-xorb li fihom it-zokkor, li kienu se jagħmlu xi ħaġa xi taxxa speċjali fuqhom jew nkella xi forma ta' biex li issa t-zokkor ma jagħmilx ħsara, it-zokkor eventualment hekk tieħu ħafna teħxir u l-ħxuna eventualment tagħmel ħsara. Laqas min ibatti bit-zokkor. It-zokkor huwa il-primary driver tal-marda mija l-pressjoni u nkella problema ta' kolesterol. Daħi konna problema ta' Donatello, dil-bicċa. Ma semmix ditti u marki, pero għandu konflitt interess qawwi. Jiena ġifieri li inti tieħu zokkor jaqbdek it-zokkor, jew hekk għandek it-zokkor tillimita strettament kemm tieħu zokkor. Ekk inti ħatuħu żejjed se jkollok il-ħsara, però li inti il-kontroll restrittiv iż-żejjed tal-livelli ta' zokkor fid-demm iżid ir-riskju fit-type ta' diabetes. Fl-anzjani fl-adulti żgħar jew tfal iżid il-mortalità, ġifieri iktar ma tirristrinġi l-livell ta' zokkor, iktar hemm riskju li persuna tmut. Ġifieri hija ħafna iktar komplessa minn dak li ġieli għid WHO. Ġifieri WHO il-problema li hemm wisq nies li huma mis-saħħa pubblika li għandhom l-idea ta' one size fits all u li inti minn fuq timponi fuq in-nies bit-taxxi, bid-dazzi, bir-regolamenti biex inti tżid is-saħħa inverted commas tal-pubbliku. U dak li żball li l-oriġinarjament iridu dak il-poter kollu f'idejn il-WHO u ġew il-pajjiżi qalilhom ma tarax neħħu kollox u hekk ġara. Issa qed naqblu li għandna komplu diskussjoni fuq qagħdin. Meta niftehmu. L-IHR għadni ma qrajtux kollu. L-IHR naqa importanti x'ista l-IHR mid-der jista' jgħaddi maġġoranza sempliċi. U għandu jgħaddi kif inhu. Dik konċa il-mistaqsija. Nerġa' niġi. Da dokument tajjeb. Mela ħadkun ċar kulħadd. Ma jkollħodx messaġġ wieħed. Da dokument tajjeb. Da dokument qed iżid il-komunikazzjoni bejn il-pajjiżi, qed iżid il-kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi, qed iżid li jkun hemm iktar informazzjoni, jkun hemm iktar bbażata fuq ix-xjenza, jkun hemm iżjed jiltaqgħu gruppi ta' esperti jagħtu l-pariri, dan huwa tajjeb. Il-ħażin li sar fil-passat ma jfissirx li kull tip ta' eżerċizzju fuq dak il-level huwa ħażin u again, jekk tiġi pandemija jkun hemm marda bil-mortalità ta' 50%, rridu naġixxu b'mod ieħor kompletament differenti milli aġixxejna fil-COVID. U d-diskussjoni anke l-pożizzjoni tiegħi ħad tkun differenti milli kienet taħt iż-żmien tal-COVID. Ġifieri li jkun hemm dokument, jkun hemm framework, pandemija tal-futur kif għandna naġixxu dan huwa dokument tajjeb kif inhu sa fejn rajt jien s'issa u dak li qed jipproponi ta' kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi Alla ħares le. Għaxin kella toħroġ pandemija mill-Afrika tal-Ebola li tibda ħilġa mad-dinja kollha u l-Afrika tajlek jien mhux se nikkollabora ma' ħadd ħanamel tiegħi. Diġà hemm oġġezzjoni mill-Afrika. Imma li għall-inqas ikun hemm l-Afrika qed titkellem mal-pajjiżi l-oħrajn għall-inqas dik. Tal-Brażil ġifieri. Ħanerġa' ngħid. Li jkun hemm il-pajjiżi jitkellmu bejniethom, anke pajjiżi li jkunu fi gwerra ma' xulxin, ikunu qed jitkellmu bejniethom f'każ ta' pandemija futura, hija xi ħaġa tajba. Mela dan huwa dokument tajjeb li hemm nies ħażiena li jistgħu jużaw ħażin u żgur anke liġi Maltija. Liġi Maltija, se ngħidu lill-politiċi huma kollha tajbin li l-liġi Maltija dejjem tuża tajjeb. L-istituzzjonijiet Maltin dejjem ħadmu tajjeb le.
Ma l-idea, l-prinċipju, tajja. Għana d-dalli kadri. Naħseb issar il-ħin jina baqa li punti ħorx namel il-pija taqsi li tri. U għada fadal li mistoqsija saqsik. Għamil mistoqsija. Ma għamil punti jak. Għalli ma nħallu għakċa rasa. Il-puntijaj huwa xtaqtek turi dak il-kapitolu tal-liġi dwar it-trattat internazzjonali. Għax dak importanti anke ħabba diskursata li jena naraw x'namlu aħna jew x'għandna nagħmlu aħna. Aħna fis-sens il-klassi politika u aħna li rridu nixprunawhom. Mela, għanna diversi. Tal-Kunsill? Le, mux tal-Unjoni Ewropea ta' Malta, kapitlu 300 xi ħaġa jidhirli. Le, mux il-Kostituzzjoni. Mux għax mux importanti ta' ma jitmur għal punt partikolari. Fejn hemmhekk. Le, mux da. Dan huwa da trattat li huwa bl-Ingliż. Le, kapitlu tal-liġi ta' Malta, dakin forse batlek link, le, jobbi. Pero niftakar il-punt, niftakar x'kif bieħ. Imma bżon naqraħ, għadu ma nbidilx hemmhekk. Għanna xax il-mobile tiegħi u nara, insibux fuq WhatsApp ħalli taqraħ inti. Konċi preparata xkuk kont nkun ġallest. Minn daqshekk nista' nsibu jien vera. Għala l-imkien għax biqet nara. Mela. Sawnek ma tantx jaqbad l-internet. Le, qabad li jien. Kapitlu 304 tal-liġijiet ta' Malta. Mela. Da m'għandhom xi. La, mux dak mux qed jidher fuq. Le. Dak mux jidher fuq il-skin. Għax hemm insidja fih. Suppost dan u bat li inti. Emmu. Mela jien għandi hawnhekk. Mela, Malta għandna qatt dwar ir-ratifika ta' trattati internazzjonali ġifieri. Li huwa l-kapitlu 304 tal-liġijiet ta' Malta. F'xi episodju minnhom diġà kellek referenza għalih. L-aħħar wieħed kien. X'jgħid l-artiklu 3 tat-trattat, subartiklu 1. Meta trattat li tiegħu Malta ssir parti wara l-bidu fis-seħħ ta' dan l-att, dakin fl-1983 ġara il-gvern ta' dakinhar qabel kienet jagħmel trattati segreti internazzjonali, pereżempju man Nord Korea, eċċetera. Allura kien impressjoni biex dik ma tirrepetix ruha. U ddaħħal dan it-trattat. Mela, allura illum il-ġurnata japplika ovvjament. Meta trattat li tiegħu Malta ssir parti wara l-bidu fis-seħħ ta' dan l-att ikun wieħed li jolqot jew ikollu x'jaqsam ma'. Il-punt importanti hawnhekk hawn min jista' jgħid kważi kollha kemm huma. Għax l-istatus ta' Malta fid-dritt internazzjonali jew it-tiżmiem jew l-appoġġ għal dak l-istatus. Ma naħsibx li tapplika preċiżament. Il-B hija s-sigurtà ta' Malta, s-sovranità, l-indipendenza, l-unità jew l-integrità territorjali tagħha. Li tista' tipprova tgħid però ma nissuġġerix għax qiegħda xejn imġebda. Però din paragrafu C, din għalija japplika hawnhekk. U jgħid, ma allura meta ir-relazzjonijiet ta' Malta ma' kull organizzazzjoni, aġenzija, assoċjazzjoni jew korp ieħor simili multinazzjonali. Ekku. Issa, dan it-trattat m'għandux jibda jseħħ dwar Malta kemm il-darba ma jkunx ġie ratifikat jew ir-ratifika tiegħu ma tkunx ġiet awtorizzata jew approvata skont id-dispożizzjonijiet ta' dan l-att. U x'jgħidlek dan l-att fis-subartikolu 3 ta' dan l-artikolu 3 jgħidlek ebda dispożizzjoni ta' trattat ma għandha ssir jew ma għandha tiġi infurzata bħala parti mill-liġi ta' Malta ħlif batt jew taħt tal-Parlament. Mela da, fl-opinjoni tiegħi għandu jgħaddi u jiġi diskuss mill-Parlament għax irridu liġi f'Malta li timplementaħ. Il-problema hu jekk l-Unjoni Ewropea tgħiddi fil-kompetenza tal-Unjoni Ewropea u ħandaħlu jien. Hemmhekk il-problema, immorru lura l dak li jedna qabel mhux m'hemmx għalfejn irrepeti. Però kemm ngħid kelma, jekk ma jinbidel. Mhux lest, ma sekonda. Hemm problema x'jippruvaw jgħadduha taħdi. Li tgħid hekk, mela fejn kien da. L-artikolu 5, dak kull mużewx paġna trattat jew 3. Ebda ħaġa f'dan l-att m'għandha tinftiem li b'xi mod tolqot is-setat tal-gvern dwar trattati li għalihom ma japplikax l-artikolu 3 subartikolu 1 li bdejt insemmi l-ewwel.
Jekk jippruvaw jgħidu dan ma japplikax, hemmhekk ikollna problema. Għax daw allura rridu jgħidu mela di ma tix tgħaddim il-Parlament. Ma naqbilx magħha, assolutament xejn. Da trattat għandu jiġi diskuss mill-membri parlamentari Maltin. Però jekk dana Datijak. ma jbiddel xejn fil-liġi, Le xorta. Xorta. fl-Ingilterra Aħna ma mod ieħor. Ingilterra. Però- Maħniex ir-Renju Unit. Pero Malta b'din il-liġi la qed jibiddel relazzjoni ma' din l-organizzazzjoni tiġi diskussa. Jiġifieri iktar restriva mal qattajt, però kieku jisir xi ħaġa li jrid ibiddel il-mod kif jaġixxi il-gvern, jiġifieri ma nafx impasses jew whatever, u tidħol bliġi, tiġi diskussa fil-Parlament. Jiġifieri min qal li din ħadd tiġi firmata x'imkien wara l-kwinti u ħadd ma jaf. L-international regulations La jista' jiġi firmat. Ħanerġa' ngħidlek. Dale. Ma rġajt qed tinfixel. Dawn m'għandhom Le, dale. applikabilità diretta, jew effett dirett. Qed terġa' tinfixel. Mhux bħal ċertu liġijiet tal-Ewropa. Dale. ħaterġa' tinfixel. Jekk it-tibdiliet ma jbidlux il-liġi, mela l-liġi ma tix tinbidel, mela allura ma jiġi diskuss fil-Parlament, però ma jkollux impatt għax mhux qed ibiddel il-liġi anyway. Jiġifieri ħanerġa' ngħid li biex isir xi ħaġa li innaqqas lid-drittijiet, irid ikun konformi mal-Kostituzzjoni. Irid jiġi diskuss fil-Parlament bil-forsa x'irid jidħol bliġi, u over and above, anke jekk tagħmel għall-Ewropa u taqbeż da kollu, hemm xorta l-Kostituzzjoni nista' nagħmel kawża kostituzzjonali nitla' eventwalment Strasburgu. U jekk tagħmel xi ħaġa ħażina l-Ewropa, ħajqumu l-pajjiżi l-oħrajn, għax nies fil-pajjiżi l-oħrajn kollu biss diffikultà. Jiġifieri da kollu li ntqal li se jkun kollox fil-moħħbi u f'daqqa waħda se niġu da isam jasrin b'daw it-tip ta' miżuri, kien żbaljat fuq diversi livelli. Ma il-problema Dawn l-abbozzi wieħed wara l-ieħor wara huma pubbliċi, sibuhom online. Ekku, ma nafx U dawn kif li żbaljaw jgħoddu daw in-nies li bdew jitkellmu fuq affarijiet ta' draft ta' senilu u ma rawx da. Jiena 5 minutes u sibtu da. Mhux da. il-problema. Għax jien batlek ta' 23rd u inti batlek ta' 30th. sibtu jien. Jien biex sibtu ta' 23rd. Li baqli jien 16 Ottubru kien. Kien ta' 16 Ottubru u publikat fit-23 għax tiftakar 23rd. Anyway, jiena Google 30 seconds u sibtu. Fuq il-Pandemic Preparedness Plan. Ok, ieħor. Liħu l-emendi għandek l-emendi 300. Ma jinteressanix mill-emendi jien. Ma għalek Nerġa' ngħidlek. id-diskussjoni Nerġgħu nitfixkru. Le, għanad, nispjega. Namlu ma tagħmlu 30 biljun emenda. Proponewu, ma jinteressanix, da fl-aħħar hemm kumitat jaqbad dawk l-emendi u joħroġ dokument li għandu li żjed support. Dak li interessani. U llum dak id-dokument ma fihx affarijiet li oġġezzjonaw. Issa billi xi ħadd mit-Tanzanija ippropona li fl-International Health Regulations jagħmluha li jekk inti ma toħux li jktiblek it-tabib jorbtuh ma' siġra u jgħalquk ma jinteressanix jien jinteressani x'inhu l-konsens tal-pajjiżi u x'huma l-proposti. Veru min joqgħod jgħid hemm 300 proposta, ġifieri 300 vleġġa ħasparawlkom, ġifieri mhux tal-li vaċċina ħasparawlkom il-vleġġet. Qed ibeżza at the end of the day. Proposta. 107 proposta. Mela wieħed jara 307 proposti tal-emendi jarom ma dak li hemm diġà fis-seħħ. U kif japplika li nerġarejt jinna metti l-ignoranza fuq dak ġadni ma rajtux. Tajjeb. Tajjeb li narawhom. Le, narawhom eventualment. Narawhom mhux naraw il-Parlament. Niddiskutuhom. Narawhom Narawhom aħna. aħna, amma għad-diskussjoni, però finalment l-iktar ħaġa importanti nitkellmu ċar. Dan hemm diversi kumitati, nies li abbozzaw differenti, eċċetera. Jekk jiena pereżempju ma qax nara l-oriġinali għax akwa passata, mhux rilevanti iktar. L-ġi emendat. Nistgħu nieħdu l-atti tifhem Dottor Soler, ngħidu naraw kif inhu fl-aħħar meta jiġi issa. Dan huwa l-abbozz li semma il-Parlament Malti jew dak Ewropew li għandna il-parlamentari minn Malta, mhux għalfejn jkunu minn Malta ta' dik kwestjoni oħra. Kiex ħan iddiskutu fuqu, x'ħan għaddu. Dan biex eventualment jiena s-suspetti li di għal Malta ħajaddi kollox mill-Unjoni Ewropea. Jien dak is-suspetti għaj. Jamlu ix b'direttiva u rridu namlu liġi nazzjonali aħna, jew jamlu ix ġeneralment b'regolament li għandu effett dirett u għaddiġa parti mill-liġi. Qed tixellek alarm ma jement. Kif? Qed tixellek alarm. Le. Ija, le, imma du ma sar xejn.
وهي ما għatixellek alarmek tgħaddi mill-Ewropa. Tixelli alarm fis-sens iridu naraw noqogħdu attenti x'inhu jsir. M'hemm xejn fid-dokument ħanerġa' ngħidha l-afda u laqas fl-ieħor li jridu jinbidlu xi liġijiet. Qed nifhmu. Qed taħsbu. Mela noqogħdu mela Mendi, fuq l-International Health Regulations. ejja ngħidu li hawnhekk huwa ċar li kull min beda jbeżza fuq il-pandemic treaty jien dan naqbel Sissa? Sissa għadu. Għax għada jista' jkun hemm xi jikteb isma' ħandaħlu n-nanobots u nikkontrollaw Ma jista' da fadallu sa Mejju. X'inhu? Sa Mejju. Mela m'intix tara d-direzzjoni fejn hu sejjer da? Direzzjoni li hemm sejra, imma irridu naraw l-aħħar wieħed. L-aħħar wieħed. Ġivinti temmel li se jdaħlu xi miżura f'daqqa waħda fl-aħħar minuta li ħajdaħlu pass biex is-sifer tittuħu 10 vaċċini. Dan huwa ċar li huwa dokument ta' kollaborazzjoni f'każ futur ta' pandemija u naqbel 100%. U l-International Health Regulations kieku kien hemm xi ħaġa along the lines ta' da li kien fil-bidu, tiġi oġġezzjonaw, jiġifieri billi kien hemm 300,000 proposta jew 300 proposta jew 30 proposta, irrelevanti. Għax fl-aħħar mill-aħħar id-direzzjoni ġenerali tal-pajjiżi jidher ċar ma jridux li jkun hemm affarijiet restrittivi u li naqsu l-libertà personali u difatti nimmaġina meta d-draft jiġi ta' daw il-miżuri u jiġi se jkun tip along these lines. Però ma nistgħux noqogħdu nbeżżaw għax jista' jkun li xi ħadd jipproponi li ħandaħlu xi sistema restrittiva u li 2/3 tad-dinja ħajaqblu miegħu u ħadd tidħol li jkollna ċippa f'idejna u dina biex tmur tixtri hekk ma tattivax iċ-ċippa ma jħallikx tixtri. It's just conjecture u dawn l-affarijiet jinkwetawna ħafna. Għax dawn in-nies jgħidu dal-affarijiet anke fuq television nazzjonali. Fuq l-ipotezi ma tistax tagħmel battalji serji. Jiġifieri ipotezi tfisser xi ħaġa ipotetika fil-futur li tista' ma sseħħx. Inti taqbel li da trattat kemm dawn u kemm l-International Health Regulations jiġi diskuss il-Parlament qabel jgħaddi? Jiena favur li jiddiskutu ħafna affarijiet fil-Parlament. Ija mela jiddiskutuh. Sa diskussjoni skont kif tkun. Mela se jiddiskutu jgħaddu voti. Hu paċenzja. Se jiddiskutu kif inhu llum li huwa draft? Le, final. Mela, 1, Mhux issa. 2. Final, jekk ma wara l-Assemblea 77. Mela ħanerġa' ngħidha. Mela kif inhu llum huwa draft. Mela x'hemm tiddiskuti. Tipparteċipa fid-diskussjoni u hemm in-nies tekniċi nisparaw li qed jipparteċipa. Kif jiġi finalizzat, dar irid jiġi vot f'Mejju. Mela se jiġi finalizzat u probabbilment kull ma jkun hemm ftit ġimgħat u probabbilment ma jkunx hemm żmien biex ikun hemm diskussjoni fil-Parlament. Ħankun preċis immens jien fuq għadi. Mela nagħmlu mod li dana jiġi approvat mill-Assemblea, xift Malta tivvota favur u tkun l-unika vot li taqleb li jiġi favur. Vet li naqbel miegħu kif inhu. Però jekk jgħaddi da, inti għandek 18-il xahar biex toħroġ minnu. Jekk da ma fih xejn li jbiddel il-liġijiet ta' Malta u hekk se jkun probabbilment da l-IHR nimmaġina wkoll. Mhux se jinbidel xejn da. Jiġifieri xejn diskuti fil-Parlament. Jekk ma jinbidel xejn mill-liġijiet ta' Malta jista' jiġi diskuss. Imma again, what is the impact? Mhux se jinbidlu d-dittijiet, mhux se jinbidlu l-liġijiet, mhux se jinbidel l-impatt fuq il-persuna. L-unika ħaġa qed jgħid li Malta fil-każ li jkun hemm pandemija l qudiem tipparteċipa f'grupp ta' nies f'pajjiżi li ħajiltaqgħu biex jaraw xi tkun l-aħjar risposta għall-pandemija. Hemm xi ħadd li se jaġġazzjona li għadi? Jekk jinbidel bil-fors irid tkun hemm diskussjoni, jekk tinbidel xi liġi, id-Dottor Solli qed jgħid huwa dan. Dan it-trattat jekk Malta taċċedi għalih. U net li semmejna l-ewwel għandu ikun diskuss u jiġi implementat fil-liġi nazzjonali b'att tal-Parlament. Mela dakinhar diskussjoni ħad tkun hemmhekk. Bl-istess mod, jekk jgħaddi mill-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea tgħid u Malta taqbel li din kompetenza tal-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea. All right, salvajtu. Qed inkomplu. Għanna raġala. Mela, sekonda.
Probablement inqala minn hemm ta'. Għadna nitkellmu però? Naħseb batuħ il-ħudak il-kelma. Tedros insab. Għal daqxej. Naħseb Kien jinkisera. Mux bxej dik żgur. Tajna? Għadna d-dajjien. Għadna t-nidru, memx għalfej jisimawna fil-kas. Xkont qed ngħid qabel dan l-intervent terroristiku. Li jekk imbagħad tiddeċidi l-Ewropa. Jekk titgħaddi minn Ewropea, dan hemm il-proċeduri u hemmhekk fejn nerġa' lura l-wieħed mill-ewwel punti li għamilt min huma l-uffiċjali pubbliċi Maltin. Mhux min huma ma jinteressanix li semmu l-kunjom imma min qed jipparteċipa Malta qed tipparteċipa għax dana biex tgħaddi liġi fl-Ewropea mhux jiddiskutu l-Ewroparlamentari biss. Dan hemm proċeduri, komitoloġija jgħidula fejn ikun hemm tal-Kummissjoni Ewropea li jinvolvi nies mill-amministrazzjonijiet pubbliċi tal-Istati Membri, eċċetera, jitelgħu diskussjonijiet. L-ewwel proposta tagħmilha fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea. U hemmhekk fejn ħafna mid-diskussjonijiet importanti isiru bejn nies tekniċi li jiġu mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta. Mela hemmhekk importanti naraw x'inhu jiġri. Jew insegwu x'inhu jiġri. Jekk Malta qed tieħu rwol passiv u mhux bil-fors huwa xi ħaġa ħażina, hemm ċertu affarijiet tant huma ovvji u diretti li m'għandekx għalfejn toqgħod tparlaw. Imbagħad tgħaddi mbagħad eventwalment tal-Parlament u għall-Kunsill Ewropew, mhux tal-Ewropa, dak entità differenti. Il-Kunsill Ewropew jiġifieri fejn hemm rappreżentanti ġeneralment ikun hemm il-Ministru tas-Saħħa f'xi ħaġa tal-gvernijiet tal-Istati Membri. Il-Parlament Ewropew hemm il-membri eletti għal-Parlament Ewropew. Ġifieri hemm proċedura sħiħa fejn Malta tista' tintervjeni fuq diversi livelli. Jekk il-Maltin jagħmlu xogħol m'għandniex problema. Jekk xi ħaġa ħatgħaddi mill-Ewropea żgur ta' għax biex hemm deċiżjoni tal-Kunsill li tħalli l-Kummissjoni Ewropea tinnegozja hija l-Unjoni Ewropea. Dan ġejja xi ħaġa żgur mill-Unjoni Ewropea. Meta tiġi dik ix-xi ħaġa, mbagħad niddiskutuh dakinhar. Ekku, però ma jkun hemm xejn li jinbidel li jinbidlu l-liġijiet. La tissir direttiva laqas issir liġi. Jiġifieri jista' jkun sempliċement jgħidu li dun ikkollaboraw flimkien u dak id-dokument ġeneralment hekk qed jitkellem. Jista' jkun ukoll. Ma ninsewx pereżempju li f'Malta taħt l-adwar is-saħħa pubblika jekk jismu hekk. Il-superintendent diġà għandha ċertu poteri amministrattivi li bihom tista' timplementa l-affarijiet. U kbar. U kbar ħafna, jiġifieri teknikament jista' ma jkunx hemm liġi. Jekk ma jkunx hemm liġi, diskussjoni fil-Parlament, dwar liġi ma tistax issir għax ma jkunx hemm liġi. Il-Parlament qiegħed hemm biex jissorvelja wkoll x'jagħmel l-eżekuttiv, jiġifieri mbagħad wieħed jista' jkollu diskussjoni mod ieħor. Però bħalissa naħseb tqajjem il-punt għax l-ewwel abbozz kien forsi diżastruż. Assolutament. Però issa bil-mod kif intervjenu l-Istati Membri li mhumiex kollha